All right, suppost, naħseb. Mhux hekk. All right, mela, nilqgħu lil kulħadd. Skużawni, nilqgħu lil kulħadd magħna, qegħdin hawnhekk bħala l-Għaqda tal-Malti, jiena Romario Xiberras, President tal-Għaqda tal-Malti, u bħal kull sena qegħdin norganizzaw laqa avveniment li jismu Tuna Toga. Bażikament, kull sena niġbru numru ta' kelliema, dis-sena għandna magħna 7, u dawn il-kelliema huma jew gradwati fil-Malti jew inkella għamlu xi kors offrut mid-Dipartiment tal-Malti tal-Università. Dawn il-kelliema se jkellmuna fuq l-esperjenza akademika tagħhom u barra minn hekk se jkellmuna fuq l-esperjenza tagħhom fid-dinja tax-xogħol. Għalfejn nagħmluha dan l-avveniment għalfejn nagħmluh biex l-istudenti li qegħdin jistudjaw il-Malti bħalissa li ikollhom din il-mistoqsija x'joffri lill-Malti, speċjalment għad-dinja tax-xogħol, ikollhom idea x'jistgħu jagħmlu aktar quddiem. Se nibda billi nsemmi il-kelliema li għandna magħna llum u imbagħad nintroduċi lill-ewwel kelliema. Għandna lil Bernice Magro, lil Farrugia, Dorothy Scerri, Donna Borg, Glen Falzon, Javier Degiorgio u Christa Boffa. Se nibdew Bernice Magro. Bernice kienet parti mill-Komitat Preċedenti tal-Għaqda tal-Malti, tagħmel xi xogħol mad-Dipartiment tal-Malti wkoll u taħdem part-time l-ajruport bħala check-in agent. Nħalli fidejk, Bernice. Alright, qed nistema'. Iva. Mela jiena Bernice, għamilt il-kors tal-BA kont fis-sena bejn 2015 u l-2018. Kienet esperjenza sabiħ ħafna u dħalt għax bindejjem kien jogħġobni l-Malti, mhux għax biex immur teacher jew biex immur għat-traduzzjoni, kien jogħġobni l-Malti u għedt iva 3 snin u kien kors għal-qalbi ħafna. Fl-aħħar sena tal-kors dħalt fil-Kumitat ukoll kienet esperjenza tal-ġen u minn hawn nixtieq inħajjar lil dawk kollha li forsi tiġihom l-opportunità li jidħlu fil-Kumitat. Konna nħejju attivitajiet differenti, laqat, xi naqas stress, nsellem il-Sefora, għax qalt li biex insemmija kemm kienet tal-ġen. Kienu sentejn sbieħ u anke tiltaqa' ma' nies li jaħdmu f'dan il-qasam ukoll u tibda tgħid orrejt mela fil-verità hawn ħafna affarijiet tista' tagħmel bil-Malti u konna kif dejjem għamlu l-kumitati ta' qabilna u anke kif qed jagħmel il-kumitat tista' nippruvaw inħeġġu lill-istudenti jersqu iktar qrib tal-Malti b'attivitajiet differenti. Wara l-BA ma tantx kelli idea x'nista' nagħmel, ċoe ma kienx hemm kors partikolari li kien hekk jolqotni u ngħid hekk irrid nagħmel. U dħalt fl-MTL, Masters in Teaching and Learning, u ħadt il-Malti għas-suġġett tas-sekondarja. L-iktar li tħalt għax jisni influenzajt ruħi minn sħabi li kollha baqgħu tilgħin mill-BA ħafna minnhom fl-MTL u qed nidħol nkompli għaddejja ma xtaqx nieħu gap year għax ma naħsibx li kieku kont inkompli l-iskola. Allura qed nibqa' għaddejja u għamil dan il-kors. Kien kors differenti ħafna minn tal-BA, impenjattiv ħafna. Kien hemm xi drabi fejn kont ngħid le ħanieqaf ma rridx naf dal-kors. U kien stressanti, insomma. Imbagħad fi żmien għax fil-kors ikollna taħriġ prattiku jkun twil bejn wieħed u ieħor 5 sa 6 ġimgħat. U f'dak iż-żmien kont nkun għal qalbi fil-klassi mal-istudenti u kont ngħid orrejt mela qed nagħmel xi ħaġa li nħobb għax qed inkompli fuq il-Malti u qed inwassal lil ħadd ieħor. U hekk isek tibqa' għaddejja fuq is-suġġett li tħobb. Jiena ma tħallx fl-MTL għax kont ngħid sa ħankompli għall-MTL għalhekk tħallt BA biex inkompli għal teacher tal-Malti peress li issa rekwiżit huwa li jkollok BA fis-suġġett. Sempliċement tħallt biex ngħid komplejt xi ħaġa. Mhuwiex kors li kont qed nistenna, anzi
Xi kultant tkun xi lecture tibda tgħid imma jien x'qed nagħmel fil-verità qed nitgħallem fuq l-edukazzjoni ta' pajjiżi differenti. Jiena rrid nara l-ambjent tal-klassi li nkun fih. Imma fl-aħħar mill-aħħar tibda tinduna anke x'int tkun fil-klassi tibda tgħid orrejt mela nagħmel hekk għax naf li r-riċerka wriet li hekk kienu l-aħjar dejjem jekk taħdem fil-klassi tiegħek. U naħseb ukoll bħala kors nkun iktar sensittiva mhux biss għall-istudenti lejn l-istudenti imma anke lejn ħadd ieħor li inti jekk student pereżempju mhux qiegħed jagħmel ħiltu tara kif tagħmel biex tipprova tgħinu jisek issir iktar sensittiv anke fil-lingwa li inti mhux bil-fors kulħadd ħajfhem il-lingwa bħalma tifhimha int. Mela jekk għandek student mhux qed jifhem xi ħaġa fil-grammatika, sinjal li hemm xi ħaġa ħażina. Bħala part-time tħalt naħdem l-ajruport, m'għandux eżattament xi qasam mal-Malti, sempliċement tħalt biex tgħid inkun qed nagħmel xi ħaġa bħala xogħol. U wara l-BA id-Dipartiment tal-Malti offrewlu wkoll żewġ opportunitajiet biex naħdem magħhom. L-ewwel proġett kien li noħolqu bħal database b'terminoloġija Maltija, konna naqbdu t-teżijiet tal-lingwistika tal-Malti li saru bbażati fuq dan, pereżempju ir-reġistru tax-xahar, ir-reġistru tal-ikel, tal-ħelu, konna nduruhom u konna inqasmuhom qisu f'database. Kif tgħid li huwa d-definizzjoni tiegħu l-awtur jew l-awtriċi kif issibu fid-dizzjonarju u xi stampi relatati magħhom. Dak kien l-ewwel wieħed. Issa riċentament flimkien ma' Sefora intervistajna xi awturi tal-moviment li kellhom x'jaqsmu mal-moviment letterarju. Irriċerkajna x-xogħlijiet tagħhom u mbagħad ħejjejna setta mistoqsijiet biex nkunu nistgħu nsaqsuhom fl-intervista suppost dawn daqt ikunu lesti u għandhom jittellgħu wkoll fuq YouTube. Kienu esperjenzi sbieħ li tgħid li kieku ma tħallx fil-kors tal-BA ma kienx ħajkolli din l-opportunità li nagħmel dan ix-xogħol. Jiġifieri fil-verità dawn il-proġetti qisek inti tgħid iva rrid nagħmlu dan ix-xogħol biex ma taqtax mill-Malti jekk ikun suġġett tal-qalbek u anke għax tkompli dejjem titgħallem. Ma tkunx f'lecture imma l-esperjenzi li tibda tisma' mill-awturi infushom pereżempju jew minn dak li tirriċerka waħdek jgħinuk ħafna. Din is-sena għamilt ukoll il-kors mal-I Belong biex inkun nista' nagħlem il-Malti bħala lingwa barranija. Bażikament dan il-kors jiġi offrut lil dawk in-nies li ġejjin mill-pajjiżi barranin il-barra mill-Ewropa u jkunu jridu japplikaw għar-residenza long term f'Malta. U jeħtieġu biex ikunu jistgħu japplikaw għalija jeħtieġu il-Malti, eżami tal-Malti. Għamilna l-kors, iddiskutejna l-affarijiet l-iktar bażiċi li għandhom bżonn dawn in-nies u iktar milli nifukaw fuq grammatika jew pereżempju fuq kitba, tiffoka fuq kif dawn in-nies jistgħu joħolqu konverzazzjoni ma' nies fuq il-post tax-xogħol pereżempju, dejjem tadatta skont l-istudenti li jkollok quddiemek. Suppost kellna nibdew xogħol f'April, imma ovvjament ma stajniex nibdew, ġifieri għalissa lestejna l-kors issa l-qudiem naraw. Bażikament daw kedha fl-aħħar xahar qed nagħmel it-teżi biex inlesti l-MTL l-aħħar sena. Bħala proġetti għal-qoddim, nixtieq li nagħmel il-kors tal-qari tal-provi, dak qiegħed fuq moħħi, nixtieq nagħmlu jekk mhux is-sena d-dieħla biex forsi nieħu break ta' wara. Naħseb fil-verità meta jiena kont studenta tal-BA, kulħadd kien jgħidlek bil-Malti x'ħad tagħmel. U kont ngħid jien fil-verità dħalt fil-BA għax inħobb is-suġġett. Jiġifieri ma kontx f'moħħi li ngħid orrejt wara l-BA ħansib xogħol żgur għax fil-verità inti tagħmel xi ħaġa x'tkun għal qalbek. Imma l-opportunitajiet li jibdew ġejjin wara li tlesti l-kors, wara tibda tgħid tara li kieku m'għamilx il-BA, dik il-ħaġa ma kontx nagħmilha daqshekk sew jew inkella ma kienx tkun l-istess esperjenza għax tkun diġà jsek magħruf, tkun diġà jsek misla tas-suġġett. Jiġifieri speċjalment dawk li qegħdin fl-aħħar sena li qed jarawna u jisimgħuna għamlu kuraġġ. Taħsbux li ħlejtu 3 snin minn ħajjitkom għax għamiltu l-BA bħalma forsi jistgħu jgħidulkom xi nies tisimgħux minnhom, għamiltu għażla tajba, għamiltu xi ħaġa li qed toġobkom u fl-aħħar mill-aħħar naħseb dik l-iktar ħaġa importanti. Ma nafx hekk hemm xi mistoqsijiet min-naħa tiegħi. Mela, grazzi Bernice. Infakkar li semmija kollha u daw kollha li qed jarawna li
tistgħu jekk għandkom xi mistoqsijiet tistgħu tiktbuhom u aħna narawhom u nistaqsu lill-kelliema skont dak li tixtiequ intom. Sewwa, grazzi Bernice tal-intervent tiegħek, jekk ikollna xi mistoqsijiet nerġa' nistaqsik jiena. Se ngħaddi issa għal Wayne Farrugia. Għamel perjodu bħala għallim tal-Malti u xejn Wayne. U issa qiegħed librar fil-librerija tal-Università ta' Malta. Inħalli fidejk. Qiegħed mute Wayne, titneħħi mute. Mela, grazzi Romario, grazzi lill-Għaqda tal-Malti illi oġoba tistedinni fuq dan ngħidu hekk programm għax mhux soltu illi ikonna dawn it-tip ta' stedinijiet fuq Zoom, Skype, etc. Però hija xi ħaġa sabiħa li meta inti tkun għaddejt mill-esperjenzi passati tkun tista' tgħin ukoll il-ħadd ieħor ħalli l-esperjenza tiegħu tkun aħjar milli għaddejtha inti. U jiena nemmen illi jekk pereżempju persuna jkun qed jisma' dan l-interventi tagħna llum ikun jista' jagħmel xi ħaġa aħjar milli għamilna aħna. Kif qed tajjeb inti jiena għamilt il-kors tal-BA kif qalet ukoll Bernice, għamilt il-kors tal-BA 3 snin mill-2014 sal-2017, gradwajt fl-2017, però jiena ma tlajtx BA Unuri Malti, però xtaqt illi nagħmel il-Malti u s-soċjoloġija fl-istess bażi ġenerali. Għamilt hekk għaliex l-ewwel qed kont inħobbhom it-tnejn iż-żewġ suġġetti. U xtaqt illi wara l-BA inkompli ma jkollix dik il-gap year u nkompli MA fil-Malti. Dejjem kont ngħid li nixtieq insir għalliem u fil-fatt għallimt madwar sena sentej u vera kont tal-qalbi, però peress li ma kellix il-warrant ta' teaching, warrant ta' għallim ma stajtx inkun permanenti. Allura komplejt l-MA. U bħalissa nirriċerka għandi riċerka vasta kbira bħalissa fil-fatt 50,000 kelma u allura tkun daqsxejn diffiċli biex tlaħħaq bejn ħaġa u oħra. Però bħalissa qed nirriċerka fuq il-kostruzzjoni soċjali tal-poeżiji ta' Oliver Frigieri. U nibda naqra ġifieri u bħalissa għaddej minn riċerka qawwija, daqqa nikteb, daqqa nirriċerka, daqqa naqra nerġa' mbagħad nikteb, etc. U apparti minn hekk bħalissa qiegħed naħdem ukoll il-librerija tal-Università. U ħaġa li laqtitni minn dan ix-xogħol hi il-fatt li l-ewwel qed għandi l-kodba u r-riċerka miegħi. U nkun nista' ngħin ukoll studenti illi jiġu bl-istess problema li kont jien. Kont immur il-librerija, ara x'għandi ktieb irrid insibu, għandi artiklu ma nistax insibu, etc. U jiġu studenti, etc. jgħiduli minn fejn nista' nsib. U llum ħloqna dik li tissejjaħ Open Access Research, li dan huwa database fejn tista' ssib għażla vasta ta' artikli li għandhom x'jaqsmu mal-militenzja u fil-fatt jien hija tassenjat il-militenzja tal-Università ta' Malta. U jiġu studenti, però apparti minn hekk fejn xtaqt nasal. Jien dejjem niftakar u Oliver Frigieri dejjem jgħidilna di il-kors tal-BA u l-kors tal-inċerti. U dejjem jgħidilna f'kull lesson kważi, f'kull lecture. U jgħidilna għax hekk. Pereżempju għax tabib tista' tmur fil-kors tal-mediċina tista' tmur tabib, fil-kors tal-liġi tista' tmur avukat, imma l-kors tal-BA ma jwaslek imkien. Però fil-verità meta toqgħod taħseb kollha kemm aħna għandna mestier li huwa l-qalbna, minnu għallim, minnu fil-komunikazzjoni, minnu etc. Ġifieri jiena ma nemminx illi kif qalet Bernice ukoll, nemmen illi xorta waħda dawk in-nies li tismagħhom għax il-BA huwa kors li ma jwaslek imkien. Fil-verità, ngħidu ejja nkunu prattiċi. Mhux se jtik warrant illi inti ħadkun għalliem jew ħadkun avukat jew ħadkun tabib. Imma jista' jwaslek u jiftaħlek toroq ġodda bħal pereżempju iwaslek
biex inti tkompli wkoll tispeċjalizza bħal qed nagħmel jien fil-qasam tal-poeżija li fil-verità dan huwa speċjalizzazzjoni kwalunkwe u apparti minn hekk jiġifieri tkun għadek green pers li ma kellix teżi, tkun għadek green kif tagħmel it-teżi tal-MA u kors li huwa vast ħafna, però mbagħad fl-aħħar mill-aħħar tidra u fil-verità jiena nemmen li jekk immur lura xorta jien nerġa' nitwieled mill-ġdid nagħmel il-BA. Ma nafx forsi hemm xi mistoqsijiet, Romario? Mela, grazzi Wade. Sissa mistoqsijiet għad m'għandniex, però jekk jidħol xi ħaġa nerġa' nistaqsi lilek. Grazzi ħafna tal-intervent tiegħek. Se ngħaddi għal Dorothy Scerri, hija manager għar-reja tal-provi u traduttriċi. Idejk, Dorothy. Nsellimlek Romario, nsellem il-kulħadd il-kull qed jismana. Jiena gradwajt fl-2006 Malti bl-Unuri, kelli l-Franċiż ukoll. U wara li gradwajt fil-Malti mbagħad komplejt MA. Xtaqt inkompli għax kelli ssib li jekk nieqaf naħdem ma nkomplix nistudja u dejjem xtaqt li nagħmel l-MA bħala kuntatt fil-lingwi dejjem bqajt kuntatt fil-lingwi bdejt bħala qarrija tal-provi kif gradwajt l-ewwel darba u bdejt naħdem anke bħala traduttriċi freelance u wara li l-estate l-MA imbagħad ħarġu xi sejħiet tal-full-time u dħalt naħdem ma' Global Translation Solutions bħala traduttriċi konna nikkoordinaw anke proġetti u għad nisallum il-ġurnata naħdem hemmhekk ġifieri. Kolli ħafna kuntatt ma' diversi studenti u gradwati ġifieri li jiġu anke japplikaw magħna u nħeġġuhom aħna ġifieri biex japplikaw speċjalment l-istudenti tal-Malti. Nemmen ukoll li biex ikollok xogħol bħal tagħna ta' traduttur irid ikollok passjoni kbira għal-lingwi wkoll għaliex huwa xogħol sabiħ, huwa xogħol fejn wara li inti tkun gradwajt tista' tibqa' tiżviluppa l-lingwa anke permezz tax-xogħol tiegħek. Nħeġġeġ ġifieri l-gradwati kollha biex ma jaqtawx qalbhom, naħseb illi kulħadd jasal fis-stat wara li meta jkun l-aħħar sena tal-università jibda jgħid imma jiena x'ħan nagħmel bid-degree tiegħi. U fis-sens li u tgħid jiena issa li ħan nispiċċa l-università li ħan noħroġ minn din il-gaġġa hekk x'ħajjiġri minni, fejn ħansib opportunitajiet. Nemmen li fil-Malti hawn ħafna opportunitajiet, speċjalment fit-traduzzjoni, nemmen bħalma dejjem tkellimna anki magħkom Romario milli bħala gradwati tal-Malti għandna vantaġġ fuq ħaddieħor għaliex għandna ħakma soda tal-Malti. Allura fit-traduzzjoni dejjem iktar opportunitajiet anki għalina għaliex fis-sens li l-Malti nafuh sew, il-Malti nħadmuh mhux bħal forsi gradwati oħra, allura jkollna l-lingwa diġà żviluppata. U jiena nara minni li anke wara li spiċċajt il-BA, wara li spiċċajt il-MA, dejjem bqajt nħadmu l-Malti permezz ġifieri tal-professjoni tiegħi u anke llum il-ġurnata li tajt ftit mit-traduzzjoni għadni kemm jista' jkun anke nżomm ftit kuntatt mal-kwalità biex fl-istess ħin inkun nista' anke nħaddem il-Maltin ukoll. Ġifieri ninkoraġġixxi ħafna lil min qed jismana biex ma jaqtax qalbu, opportunitajiet hawn, ikollhom bżonn xi ħaġa jiena nista' ngħinhom ukoll nista' niggwidhom u anke jekk forsi jkellmu lilkom imbagħad tgħadduli anke intom il-kuntatti tagħhom ġifieri. Ma nafx forsi hemm xi mistoqsijiet. Mela, grazzi ħafna Dorothy. Nixtieq nagħmel intervent żgħir jiena dwar dak li qed inti. Li semmija għandna daw il-kelliema li joffru l-għajnuna tagħhom stess lilkom, ġifieri jekk verament tħossukom daqsxejn konfużi jew daqsxejn mitlufin, ma naħsibx li
huwa sentiment uniku li qed tħossu intom. Jiġifieri Dorothy toffri l-għajnuna tagħha wkoll u nirringrazzjak Dorothy fisem is-semmija kollha tagħna. Barra minn hekk semmejt il-passjoni, jiġifieri il-BA toffri l-opportunità biex inżid ftit ma li qed inti Dorothy li taqgħet il-passjoni mal-istudju u anke l-opportunitajiet li ħadsib iktar quddiem, jiġifieri għax-xogħol biex issib xogħol m'hemmx għalfejn tinsa x'in il-passjoni tiegħek, anzi Dorothy għaqdet il-passjoni tagħha għal-lingwi max-xogħol. Jiġifieri din hija ħaġa possibbli wkoll. Teżisti din mentalità li l-passjoni u x-xogħol ishom ma nistgħux naqduhom flimkien, imma Dorothy hawnhekk uritna li nistgħu fil-verità. Grazzi Dorothy. Grazzi lilkom. Wayne, għandi mistoqsija minn għand Donna Borg. X'inhuma l-pjanijiet wara l-MA? Il-mikrofon, Wayne. Inkompli naħdem fil-librerija tal-Università, forsi anka jaf tiġini opportunità oħra biex nagħallem, però għalissa żgur li nibqa' fil-librerija fil-Meletensja biex nkun kif qed inti servizz għall-istudent. All right, grazzi. Grazzi. Mela, se ngħaddi issa għal Donna Borg tallem il-Malti u tiffoka fuq l-istudenti li l-Malti mhux l-ewwel lingwa tagħhom. U hija attriċi u pittriċi wkoll. Interessanti it-tiżwieqa li għandna ta' kelliema llum. Mela, l-ewwel nett grazzi ħafna tal-istedina u nsellem lil kulħadd. Jiena iva għamilt il-BA tiegħi, kelli nerġa' nipprova niftakar is-sena li gradwajt għax tant inħoss lilu issa, imma gradwajt fl-2009 bil-BA bl-Unuri fil-Malti u eżattament wara għamilt l-MA. Għal-BA għamilt teżi fuq il-letteratura u kont studjajt il-karatterizzazzjoni fil-romanzi ta' Oliver Friġġieri. U minn dejjem kienu jogħġbuni t-tnejn u qatt ma qed nistajt niddeċiedi dejjem kienu jgħidu mhux tippreferi letteratura jew lingwistika u anke f'dik nippruvaw xi drabi isna nagħmlu dik id-distinzjoni u xekk li isu jew waħda jew l-oħra. U dejjem kienet toġobna ħafna riċerka lingwistika minn dejjem imma fl-istess ħin dejjem kont inħobb il-letteratura. U wara l-BA fil-fatt imbagħad libt u l-masters tiegħi kienet fil-lingwistika u b'teżi fuq il-modalità fil-Malti. Bażikament studjajt kif nesprimu kunċetti, jekk pereżempju fl-Ingliż għandek il-modal verbs u xekk il-verbi modali li għandek affarijiet bħal must, should, can, kif nesprimu dawk il-kunċetti aħna fil-Malti biex nesprimu dawk il-kunċetti ta' possibilità ta' u kien studju ġifieri li kien jaffaxxinani ħafna u kien isu wieħed mill-ewwel ħanajtek f'dak il-kamp. U dik għamilt eżattament wara u gradwajt fl-2011. Eżattament wara bdejt it-triq ħanajtek, bdejt inħoss li ħanajtek it-triq li jmiss issa il-pass li jmiss fit-triq tiegħi u nagħmel PhD. U dak kien it-tir fil-verità, u ħadd ukoll scholarship u napprezza ħafna lil min tani ħafna support f'dak il-lat u għalli isma' mela u naħseb bejn il-BA u l-MA ħassejt li isni taf kif nista' nkompli għaddejja u ħassejt li kienet għandu isni l-momentum u ħsibt li ħanitilfu jekk lemma. Isu għal-PhD mbagħad ħassejt li isni hemm bżonn li nieqaf ftit. U mhux għax ma kienx jogħġobni s-suġġett, anzi, imma xi drabi wkoll trid tagħti nifs inħoss lilek innifsek. U il-Malti dejjem kont inħobbu minn kont vera żgħira u dejjem baqa' miegħi u ħajibqa' miegħi. Imma kienu jogħġbuni wkoll affarijiet oħra, ġifieri u bdejt ngħid nixtieq isni għax biex tagħmel anke PhD naħseb li isek trid verament tajt dan is-suġġett vera nixtieq niddedika bħalissa 4 snin minn ħajti kompletament fuqu u nagħmel u nifoka kompletament fuq dan is-suġġett. U niftakar kont mort Antwerp, kont mort il-Belgium u bdejt u mbagħad irrealizzajt li isma' mhuwiex iż-żmien tiegħi forsi u bdejt nagħllem il-Malti.
fi diversi skejjel tal-Knisja u tal-Gvern u kienet esperjenza ħanajtek li għalmitni ħafna u xi drabi jkollu bżonna u dik ukoll esperjenza ta' tagħlim ħanajtek fil-klassi. U naħseb it-tagħlim għeni wkoll mhux biss biex nirrealizza kemm inħobb nagħllem, imma anke kemm inħobb ikolli kuntatt u nikkomunika man-nies, inħobb ikolli kuntatt ma' udjenza. Taf kif għax it-tagħlim fl-aħħar mill-aħħar huwa hemm dak l-element performattiv fih u hekk hemm dik il. U kienu fil-fatt jistaqsuni qatt ma kont għamilt qatt ma kont irreċtajt qabel, qatt ma kont tlajt fuq palk, anzi kont nara n-nies u kont ngħid taf kif kont noqgħod lura. Però kont nieħu gost ħafna anke naqra poeżiji, naqra nagħmlu anke reċti żgħar, nħolqu karattri fuġijiet differenti u konna fixxena ruħi minn kif tista' inti tagħti ħajja mbagħad lill-lingwa taf kif fuq il-palk, fuq it-television, fuq mezzi oħra. U waqt li kont qiegħda ġifieri nagħllem, għamilt qisu naħseb 4 snin Malta, nagħllem fi skejjel sekondarji, bdejt ukoll nieħu xi lezzjonijiet anke tad-drama fil-għaxijiet. U irrealizzajt verament kemm kienet ukoll toġobni dik il-linja. Bqajt ukoll nistudja, bqajt nirriċerka, ukoll għamilt xi proġetti wkoll mad-Dipartiment tal-Malti u mal-Istitut tal-Lingwistika, riċerka lingwistika dejjem kienet toġobni, u ħdimt fuq diversi proġetti fosthom tad-djaletti fil-djaletti Maltin u Awċin, ukoll fil-terminoloġija u d-dizzjonarju wkoll u anke kont ukoll parti mill-kumitat inizjali fil-bidu għad-deċiżjonijiet tal-2018 ukoll fuq il-kitba tal-kliem Ingliż prinċipalment. Però ġifier bdejt nipprova qisni taf kif nagħmel ftit minn kollox li xi ħaġa li dejjem kienet toġobni ħanajtek, ġifieri qatt ma naqbilx hemm min ikun u din naħseb l-iktar ħaġa li nixtieq li jekk hemm xi ħaġa li nista' nagħti parir dwarha hija li mhux bil-fors tibda ħajtek mod u dejjem u hemm ta' min u hija xi ħaġa tajba wkoll, ta' min hija skalun wieħed wara l-ieħor taf kif u għandek is-suttir prinċipali li tittilħaq. Hemm min ħajtu forsi tkun iktar tad-diminaw u tad-diminaw u forsi taqqat l-affarijiet flimkien u dik xi ħaġa li tkabrek ukoll. U bażikament kif bdejt ngħid bdejt iktar nieħu sehem anke f'reċti Malta fuq il-palk, television u fl-2014 kont iddeċidejt li niġi Londra u nagħmel kors qasir fid-drama ta' ġimagħtejn fis-sajf. U bażikament vera kemm nixtieq li għandi ċans ukoll li isu Malta ħanajtek hemm ħafna opportunitajiet ovvjament, però xtaqt li qisni nieħu ftit żmien biex niffoka ftit fuq dak l-aspett ukoll. U naħseb għal min huwa fil-linja anke ta' tagħlim u fil-linja ta' anke xandara, din l-arti vera tajnek ħafna tikkomunika, tirrealizza b'ħafna affarijiet li forsi qabel ma tkunx sibt fihom. U insomma, kienu offrew li post bażikament mort fis-skola hemmhekk u offrew li post fuq il-full-time course tagħhom. Però b'dak iż-żmien kont għadni qiegħda nagħllem jiena Malta, u allura li għamilt iddeċidejt li nibqa' nagħllem sena oħra. U mbagħad fl-2015 bdejt nagħmel xi awdizzjonijiet għal skejjel differenti f'Londra, konna f'kemm kompetittiva l-ħaġa allura isni qed iva issa naraw, nippruvaw u kelli xi offerti biex insomma biex nistudja hemmhekk. U fl-2015 iddeċidejt li niġi Londra u għamilt kors fid-drama ta' sentejn sal-2017 li kien intensiv għall-aħħar, bażikament tista' tgħid għamilna minn kollox, plays bl-Ingliż, b'lingwi anke differenti, sfin, kant, u tallimt ħafna huma sentejn li qatt ma nista' ninsihom li għenuni immensament jiena bħala persuna wkoll. U
kon nipprova naqqat taf kif il-kultura Maltija wkoll u l-lingwa Maltija f'dan l-aspett għax konna ġejjin minn diversi pajjiżi wkoll, diversi pajjiżi differenti. U dejjem konna noħloq nipprova karattri Maltin u dejjem kienu jgħidu li x'inhi dik il-kelma x'kont ukoll nipprova nuża kliem bil-Malti u kienu jinteressaw ruhom u kienet xi ħaġa li tagħtini gost kbir. Imma li kienu naħseb interessanti wkoll li ma ħsibx fiha inizjalment hija li ftit qabel ma tlaqt minn Malta u ġejt Londra, ħabiba tiegħi insellmilha minn hawn ma ġaqgħet tarana Massimiljana De Martino kienet qalt li isma' Donna Londra hemm diversi nies speċi li jixtiequ jitalmu l-Malti u bażikament hemm din l-organizzazzjoni jisimha l-Maltese Culture Movement in the UK insellmilhom minn hawn ukoll jekk forsi qed jarawna. Li bażikament kienu jieħdu ħsieb il-promozzjoni tal-kultura u għadhom ġifieri għaddejjin, il-promozzjoni tal-kultura Maltija fl-Ingilterra. U dejjem xtaqu li jabdew korsijiet tal-Malti lil-barranin. U insomma u ltqajna laqatni magħhom u bdejna niddiskutu kif se nagħmlu u bdejna ġifieri ftit eżatt wara li ġejt Londra bdejna b'dawn il-korsijiet. U il-popolarità tagħhom kienet xi ħaġa li ngħid għalija sorprendisni ma ħsibx fuqha u ġifieri naħseb bdejna b'xi 40 persuna fl-ewwel kors imbagħad dejjem baqgħu sejrin u fil-fatt għall-bidu bdejt nagħmilha fil-weekends biss, ġifieri kont nallem il-Malti u fil-weekends għax ma stajtx fost il-ġimgħa, u mbagħad wara li spiċċajt bdejt nagħmilha ġifieri ħafna iktar regolarment u issa tista' tgħid huwa x-xogħol prinċipali tiegħi. Naħseb s'issa u ġifieri bħalissa għadni bbażata hawnhekk, għadni l-Ingilterra, niġi Malta xi drabi wkoll u naħseb kelli mijiet ħanajtek ta' studenti, ħafna minnhom Ingliżi ma mhux biss, ġifieri minn pajjiżi differenti u kollha li jixtiequ jitalmu il-Malti u xi ħaġa ovvjament Malta hemm ħafna wkoll barranin, ġifieri speċjalment ukoll xi minnkom bdew jitkellmu fuq kemm hija xi ħaġa wkoll sabiħa li tara u xekk li nies minn pajjiżi oħra wkoll iridu jitalmu l-lingwa Maltija. U bħalissa qiegħda wkoll anke nagħti lectures lill-studenti ġifieri tal-Università u anke barra mill-Università mad-Dipartiment tal-Malti li qegħdin ġifieri jitalmu il-Malti. Ġifieri hemm żewġ credits bħalissa u dik hija xi ħaġa wkoll li taf kif toġobni ħafna bla dubju, ġifieri minn hawn hija xi ħaġa li ħankompli niżviluppa minn barra lezzjonijiet wiċċ in wiċċ għax ukoll ġifieri konna bħalissa ma nistgħux nagħmluhom ovvjament. Ili ħafna diversi snin ukoll nagħti lezzjonijiet online, ġifieri għalija din is-sitwazzjoni hija kontinwazzjoni ħanajtek ta' dak li kont qed nagħmel u naħseb li hija urietna u xekk kemm nistgħu nilħqu sa ċertu punt nies mid-dinja kollha bit-teknoloġija llum il-ġurnata. Minn hawnhekk ħanajtek. Ovvjament nixtieq inkompli nagħmel dak kollu li qiegħda nagħmel bħalissa. Ma semmejtx ukoll li għamilt ukoll diversi korsijiet fil-pittura u provajt dejjem naqqad dawn l-elementi kollha. Ġifieri jekk pereżempju ktibt xi ħaġa, jekk ktibt ukoll ktieb li kien pubblikazzjoni bażikament ta' noti għall-istudenti li qegħdin jagħmlu low-level tal-Malti. U qed torrejt kif se naqqad isni taf kif l-arti mal-kitba wkoll u għamilt ukoll l-illustrazzjoni u l-pittura li mbagħad użajnija għall-qoxra. Ġifieri naħseb li tajjeb li wieħed isu jara x'jista' joffri u kif jista' jaqgħadhom taf kif għax dan mhux ma jfissirx li persuna waħda tkun ħaġa waħda biss. U ħafna drabi dawn l-affarijiet meta ngħidu BA fil-Malti. Iva, niftakar lil Oliver Friġġieri jgħidilna wkoll kif semma wejn il-BA huwa tal-inċerti. U jiena meta bdejt ukoll ma kontx naf x'irid insir. Bdejt għax kien joġobni l-Malti, dejjem qed vera joġobni l-Malti u mal-Malti kont għamilt l-istorja tal-arti wkoll imma mbagħad għamilt komplejt bil-Malti. Imma
L-inċertezza twassal għall-possibilità fil-verità, fis-sens hija dik li turik li hemm affarijiet li jeżistu affarijiet oħra wkoll. Jekk inti tkun li wkoll hija xi ħaġa tajba, ġifieri minn diġà għandu kif naqbad ngħid idea ċara ta' x'jrid jagħmel, dik hija xi ħaġa sabiħa ħafna u ġifieri ma jfissirx li xi ħaġa ħażina, anzi, xi drabi diversi drabi qed lil innifsi kemm nixtieq li twilid taf kif ikun hemm min ikollu 5 snin u ġej jkun jaf li jrid isir tabib. U dejjem jaħdem għaliha. Imma mhux kulħadd l-istess. U forsi mbagħad dak il-persuna li ta' 5 snin tkun qalet isma' rrid insir tabib, u mbagħad tasal ta' 40-50 sena u tgħid kemm iddejjaqt issa x'ħan nagħmel. Ġifieri tasal ukoll fi stadji differenti tal-ħajja, kulħadd taf kif tinbidel, il-persuna tinbidel ukoll. Però kull ma nista' ngħid li l-Malti dejjem baqa' miegħi u ħajibqa' miegħi. Ġifieri nagħmel x'nagħmel fil-futur u kemm jekk arti, kemm jekk kemm hu reċtar, pittura, dejjem ħajkun hemm dak l-element. Ġifieri qatt ma ngħid jew li l-BA fil-Malti imnalla dejjem ngħid imnalla miltu. Li kieku qatt ma miltu qatt ma kont se nasal fejn jien. U naħseb kienet waħda mill-aħjar deċiżjonijiet li stajt nagħmel u sa ċertu punt imnalla li kien tal-inċerti għax li kieku ma kontx nesplora affarijiet differenti. Dak li nista' ngħid. Grazzi, ma nafx jekk hemm xi affarijiet oħra Mario. Mela, Donna minnaħa tiegħi grazzi ħafna ta' dan l-intervent. Storja mżewqa ħafna u moġbitni ħafna, oġobni ħafna l-punt fejn semmejt l-inċertezza. Għal min qed isegwina naħseb dan huwa kollu kuraġġ naħseb jiena. Iva, għandna mistoqsijiet, għandna numru ta' mistoqsijiet li daħlu. Ħanibda b'Donna. Bradley Kakija staqsina kemm huwa faċli tgħallem il-Malti lil barranin u kemm hu faċli għalihom biex jitgħallmuh. Ma naħsibx le, ma nistax ngħid li huwa faċli għax naħseb inkun qed nikdeb. U l-ewwel darba li isni taf kif staqsewni, fil-verità l-ewwel darba li għallimt il-Malti lil barranin ma kienx hawn barra, kont bdejt diġà Malta. Għax meta konna għallem fi skola ġifieri Malta privata kien hemm diversi studenti li kienu ġejjin minn familji li ma kellhomx ġifieri kellhom jew xi ġenitur wieħed jew it-tnejn li ma kinux Maltin u kienu jsibu l-Malti diffiċli, kienu jsibuh diffiċli ħafna. Allura kont xtaqt bdejt nagħtihom anke lezzjonijiet apparti biex jisom ileħqux ukoll mal-oħrajn. U minn hemm irrealizzajt kemm taffaxxinani din il-ħaġa kif isek tibdew xek mill-bidu. U naħseb li toġobni fiha hija kemm titgħallem għax dawn in-nies ukoll ħafna minnhom ikunu diġà jafu lingwi oħra, għandhom ħafna esperjenza, però mhuwiex apparti ġifieri s-sabiħ tiegħu hemm l-isfidi. U naħseb li jista' jkun għall-bidu naqra ta' frustrazzjoni għal dak li jkun, speċjalment meta jkunu nies li jkunu kif ngħidu high achievers, nies li verament iridu jmorru tajjeb. Għax ħafna drabi jirrifjutaw li jieħdu żball. Imma naħseb li tittadatta ħafna kif semmit l-ewwel Bernice, naħseb importanti li vera tara minn hemm quddiemek għax ħafna minnhom jibdew b'livelli ftit differenti u x'hekk, ġifieri hemm min ikun semma ftit, hemm min kollu idea tal-alfabet. Hemm min ġej jkun jaf xi kliem u ħafna drabi dawn ikunu kollha fl-istess grupp. Jibdew ishom mill-istess livell u x'hekk sakemm mhux qed tagħtihom lezzjoni one to one. Ġifieri hemm diversi sfidi, però naħseb li kif tista' tagħmel aktar forsi faċli jew iktar interessanti iktar milha faċli u naħseb li u kif ukoll semmit Bernice l-ewwel li tara x'għandhom bżonn huma. Naħseb isek tipprova tara x'tista' taf kif tista' torbot ukoll mal-ħajja tagħhom. U naħseb hemm isek tilħaqhom ukoll u anke l-pajjiż li jkunu ġejjin minnhom taffettwa, isek li jkollok idea tal-kultura tagħhom. Tejn ħafna. Ġifieri hemm affarijiet naħseb li jistgħu jgħinu lil dak li jkunu kollox bl-esperjenza u x'hekk tipprova dejjem tibdel, dejjem tadatta. U Donna, hawn Malta qed jinħass in-nuqqas tiegħek għax għandna persuna qed tissegwina għalilna beħsiebek tiġi lura Malta biex tgħallem il-Malti.
Ejja, jiena Malta ġifieri din mistoqsija li jistaqsu li ħafna u Malta nħobba ħafna. U tlaqt mhux għax ma rridx nibqa' Malta, ma xtaqt nara wkoll posti differenti u ġelek tapprezza wkoll. Ħanajtek, jiena isni dejjem qatt ma ngħid insiba diffiċli biex ngħid nagħlaq il-bibien u inħobb inżomm dik l-element ta' possibilità u ġifieri nimmaġina li ħajti fis-snin li ġejjin ħanajtek ħadd tkun issa maqsuma bejn iż-żewġ pajjiżi aktarx. Ġifieri nixtieq li nibda niġi iktar spiss, inħoss ħafna bħalissa nuqqas li ma nistax niġi għax li diversi xhur ma niġi, kont ippjanata li niġi f'Marzu ma ġejtx. Imma inkun nixtieq li pereżempju nagħmel anke xahar jew 3 ġimgħat u mbagħad nerġa' lura. Isni għandi parti, għandi dar hawn u dar hemm nara jiena bħalissa. Imma l-ewwel taf kif l-ewwel dar tiegħi tibqa' hemmhekk u hekk. Grazzi Donna, grazzi ħafna. Għandi mistoqsija għal Dorothy. Għal minu imħajjar jaħdem bħala traduttur huwa ideali li jkollu l-MA fit-traduzzjoni jew jista' japplika mingħajr dik l-MA? Mill-esperjenza jiena ngħidilhom illi iktar MA fit-traduzzjoni li ikollok bażi soda tal-Malti, għax fl-aħħar mill-aħħar bħala Maltina aħna nittradutlu dejjem għall-Malti jew għall-Ingliż. U fis-sens li importanti li jkollok bażi soda tal-lingwa li tkun qed tħaddem bħala lingwa fil-mira tiegħek. Biex inkompli ma li qalet Donna wkoll, Donna semmit il-punt tal-inċertezza. Naħseb li l-inċertezza hija wkoll vantaġġ għaliex inkunu iktar flessibbli li niftħu aktar bibien għall-opportunitajiet tagħna, fis-sens li hawn ħafna eżempji jitlu bil-mira li ħajsiru għalliema mbagħad jerġa' jibdilhom u xejn jiġu li ħajerġgħu morru lura minn dik id-deċiżjoni li jkunu ilhom li ħadu iħossuhom ftit fiż-żona hekk naqra skomdi. So l-inċertezza naħseb li hija vantaġġ li nistgħu naqilbuha wkoll fi kreattività u fiktar opportunitajiet li niftħu aktar bibol. Grazzi Dorothy. Għandna mistoqsija ta' Franklin Baldacchino, nixtieq nindirizza lil Bernice u Wayne għaliex intom Wayne qiegħed jagħmel l-MA u Bernice qed tagħmel l-MTA. Forsi nistgħu niddiskutuha ftit. Franklin għalilna hekk, xtaqt nistaqsikom jekk dejjem tistgħu x'inhi d-differenza bejn l-MTL u l-MA. U r-rotot, ix-xogħlijiet li tista' taqbad dawn il-kwalifiki. Forsi nibdew Wayne? Mela, jien nista' nitkellem mill-MA għaliex MTL qatt ma kelli esperjenza tiegħu. Ifhimni, l-MA bħal BA, jiġifieri ħadd tispeċjalizza fuq is-suġġett, jiġifieri jekk inti fil-BA qed tagħmel fuq ħafna affarijiet, jiġifieri sija lingwistika, sija letteratura. Inti fil-MA ħadd tispeċjalizza fuq ħaġa waħda biss, jiġifieri tmur letteratura ma mbagħad poeżija jew pereżempju letteratura ma ħad tispeċjalizza fuq ir-romanz, da bħal meta tkun pereżempju tabib u mbagħad tispeċjalizza bħala speċjalist fl-għajnejn. Però fl-aħħar mill-aħħar dik hija biex ngħidu hekk il-kumbattament ewlieni illi għandhom ħafna persuni, individwi illi jixtiequ dawk li għandhom l-MA jingħataw ukoll il-warrant permanenti għaliex ovvjament mingħajr ma nidħol f'merti politiċi. Però dejjem kien hemm dik ix-xewqa mill-individwi illi minflok jibqgħu supply għaliex inti bl-MA xorta tibqa' supply għax m'għandekx warrant permanenti. Jingħataw il-warrant permanenti għax xorta jkollhom l-esperjenza u xorta jkunu speċjalizzaw fis-suġġett. Ġifieri dak huwa biex ngħidu hekk il-kumbattament ta' individwi diversi li hawn ħafna nies li għadhom supply. Ġifieri dak li huwa l-iżvantaġġ tal-MA, però l-vantaġġ tiegħu hu li tispeċjalizza żgur fuq ħaġa partikolari u di anke fil-BA inti ħad tiġi iktar speċjalist mit-tutur tiegħek stess. Jiġifieri ħadd tkun speċjalizzat. Fil-fatt Wayne, Franklin jistaqsina
bl-MA fil-Malti tista' ssir għalliem, ġifieri inti qed tirrispondih dan. Le, ma tista' tagħllem però tibqa' supply. Ekku. All right. Ħa ngħaddi fuq Bernice, tista' tkellimna daqsxejn aħjar fuq l-MTL issa li huwa rekwiżit għall-għalliema u xekk. Mela, bażikament l-MTL li jisuħa post il-kors li kien magħruf bħala bijed. Ġifieri jekk qabel wieħed biex isir għalliem kien jidħol bijed jagħmel 4 snin u jilħaq għalliem. Issa saret l-ewwel tidħol BA tagħmel 3 snin u ma jgħidulek biex inti tkun isek speċjalizzajt fis-suġġett li ħatgħallem. Imbagħad tidħol 2 sentejn masters biex tkun tista' tilħaq għalliem. Naħseb li biex wieħed jilħaq għalliem huwa l-kors li jrid jieħu biex jieħu il-permanent warrant u jkun jista' jibda jgħallem il-permanent warrant toħodha wara 2 sentejn. Ikollok 2 sentejn jisu prattika oħra ġo skola tkun qed taħdem u mbagħad wara dawk is-2 sentejn inti tilħaq għalliem permanenti. Ġifieri naħseb jekk wieħed jixtieq isir għalliem dak huwa l-kors li jrid jieħu sabiex jagħmel dan. All right. Donna Borg iżżid ma' dan li qed ngħidu. Anke fi scale post-sekondari xorta trid l-MTL post-sekondari qed ngħidu. Ma nafx aħna fil-kors tagħna ninqasmu primarja u sekondarja u it-taħriġ prattiku dejjem ikun ġo skejjel jew primarja jew sekondarja skont il-livell tiegħek u meta napplikaw għal xogħol ġeneralment fi skejjel sekondarja u skejjel primarji. Ma nafx eżattament il-rekwiżit biex tgħallem ġo skola post-sekondarja sa fejn fien ma nafx hekk sejra żbaljata. Trid tkun għamilt xi żmien tgħallem ġo skola sekondarja qabel ma tibda tgħallem ġo skola post-sekondarja, però ma nafx hekk eżempju tista' x'taqbad u tibda tgħallem ġo skola tas-sixth form bl-MTL. Sa fejn jiena dejjem tibda mis-sekondarja u mill-primarja f'każ li qed fil-kors tal-primarja. All right. Naħseb jekk nista' nżid xi ħaġa jiena hawnhekk għal post-sekondarja naħseb jiddependi kif toħroġ is-sejħa partikolari għall-għalliem. Ġifieri naħseb tkun trid tiċċekkja għal din is-segwaċi tagħna tkun trid tiċċekkja skont il-każ partikolari. Eżatt, naħseb forsi jkun hemm xi skejjel li jitolbu li wieħed ikollu iktar esperjenza fil-qasam tat-tagħlim. Forsi oħrajn ikunu jistgħu jaċċettaw naħseb dejjem tkun skont l-iskola partikolari. Tajjeb, grazzi ħafna. Għandna mistoqsija. Anzi, dik nistgħu nħalluha għal daqsxejn iktar diskussjoni. Ħanaddi għal Glen Falzon. Glen Falzon huwa ġurnalist ma' TVM u anke jipproduċi u jippreżenta programm fuq l-istess stazzjon. Fidej, Glen. Nsalmilkom, jiena Glen Falzon għandi 27 sena, għal kontra ta' ħafna mill-kollegi tiegħi illi tkellmu qabli, il-relazzjoni tiegħi mal-Malti għadha kemm xejn ġdida. Jiena meta kont żgħir. Vera kont inħobb iktar il-lingwi, però qatt ma kelli frasi illi naqbad ir-rotta tal-Malti. Fil-fatt, fil-livell ta' sekondarja, jiena bħala suġġetti għażilt ix-xjenzi kollha. Jiena kelli frasi illi nsir tabib. Jiġifieri żvijajt mhux ħażin minn dik ir-rotta, jiġifieri x'in kont Form 3, dak kien il-għan tiegħi. Però x'in bdejt nikber iktar, bdejt ninduna illi ix-xjenzi mhumiex il-linja tiegħi ħanajdu hekk. X'in mort il-Junior College, fil-fatt, nista' ngħid li nfetaħ tbexxaq ftit il-bib għar-relazzjoni tiegħi mal-Malti għax kont ħadtu fil-livell avvanzat flimkien mas-soċjoloġija. Minn hemmhekk fil-fatt rabbejt mhux imħabba ma aktar ammirazzjoni fejn tidħol il-proża u l-poeżija. Pereżempju, għaddi niftakar ċar kristall
il-ktieb illi kellna biex nistudjaw il-famuż ktieb il-Gaġġa ta' Franz Sammut. Dak għadu fuq moħħi sal-lum il-ġurnata, fis-sens illi dak il-ktieb anki it-titlu tal-ktieb jissimbolizza diversi aspetti tas-soċjetà Maltija u nieħu pjaċir ngħid ara mela fis-sittinijiet is-soċjetà Maltija kienet taħsibha mod. Issa kif qed taħsibha? Ikun hemm dak il-kuntrast bejn il-ġiex naħat, bejn il-ġiex episodji. Iktar il-qudiem ukoll kellu opportunità fuq l-istess linja naqra l-ktieb l-Eli ta' Ħażżajr, l-istess mit-titlu diġà l-Eli ta' Ħażżajr huwa raħal żgħir mentalità magħluqa u l-istess, mit-tixbiħiet huma simili ħafna. Wara hemmhekk ngħid il-verità, xorta kienet kelli ftit minn ħarsti fuq ix-xjenza. Fil-fatt il-kors tiegħi jiena bdejt BA fil-Malti u l-psikoloġija. Jiġifieri żammejt xorta xi ħaġa illi tirrelata ma' xjenza. Għamilt l-ewwel sena bħal kulħadd biż-żewġ suġġetti u fit-tieni sena ddeċidejt illi neqleb u nagħżel għal Malti bl-unuri. Għall-ewwel vera nistqarr li kont daqsxejn mhux konfuż, imma kont daqsxejn inċert għal liema triq batt għax ovvjament ma tkunx taf x'qed tistenna. Però il-mod kont sirt trawmet fija mhux imħabba ammirazzjoni u pjaċir kbir lejn il-qasam pereżempju tal-ortografija. Ġifieri l-ortografija jiena bħalissa naħdem ġurnalist, ħanala 4 snin max-Xandir f'Settembru li ġej u l-ortografija għandi pjaċir ħafna nitgħallem dwarha, nieħu pjaċir ħafna nitgħallem dwarha, tant kemm hu hekk illi l-ors tiegħi fil-newsroom tal-aħbarijiet illi meta nara xi kelma ħażina ta' xi ġurnalisti oħrajn ma niddejjaqx nixdilhom ftit widnejhom biex jirranġawha ħalli ovvjament il-kitba tkun ferm aħjar. Kitbieti wkoll pereżempju inħobb nuża ħafna ndaħħal il-qwiel u djomi Maltin, ix-xoqqa f'muxtar sal-bieraħ stess, bejn il-mazza u l-inkwina, bejn il-basla u x-xrita, mit-salzola mill-ħuta, b'ċikkam hemm ħafna x'tista' tab. U bekk il-kija parti kif il-kitba tiegħi tkun iktar rikka fl-espressjonijiet Maltin u mhux ġast qed nirrapporta xi ħaġa, qed nirrapporta fatt. Jiġifieri dik tgħinek biex il-lingwa tinżel iktar għasel, il-qwiel Maltin tinżel iktar għasel mas-semmija u mat-telespettaturi illi iseguna. Fil-verità qatt ma kelli ħsieb illi nsir għallim fil-Malti, ġifieri ma tantx jiena xi wieħed illi għandi paċenzja fil-verità, l-għalliema intom kollegi tiegħi tal-muni kemm teħtieġ paċenzja biex tgħallem. U qatt ma naf illi kelli dik il-kapaċità, il-ħila ħanajdu hekk. Però x'inkomplejt nistudja għamilt it-teżi tiegħi, niftakar fuq mill-lat lingwistiku wkoll u il-poeżiji bqajt dejjem jogħġbuni għax anke l-fatt illi għandek poeżiji, pereżempju l-kliem, l-għasta tal-kliem illi jinkitbu bihom il-poeżiji tiġini frasi pereżempju il-famuża Demat tas-silġ ta' Mario Azzopardi. Il-kliem mirqum illi hemm fiha li inti tittifhem it-tifsira illi hemm propju taħt dawk il-kliem hija xi ħaġa illi lili taffaxxinani, illi persuna tkun qed tgħidlek messaġġ A, imma fil-verità tuża messaġġ B biex tasal għal messaġġ A. Tittifhem u tidħol fil-fond ta' ċerti kliem u ċerti espressjonijiet illi jintużaw anki fil-kuntest tagħhom. Insomma, komplejt l-ewwel xogħol tiegħi kien
fil-kitba ġifieri minn dejjem kont inħobb nikteb u nikteb u fit-tul ġifieri, però qatt ma bsart laqqas illi se nsir ġifieri ġurnalist. Però ommi minn dejjem kienet tgħidli illi inħobb insaqsi. Niftakar tgħidli pereżempju aneddotu ħelu, kont insaqsija niftakar isu l-bieraħ imma tfal kif jiġu? It-tfal kif jiġu? Kif isiru tfal? Kif isiru tfal? U kienet tgħidli dejjem ġida ta' età tagħna qed nitkellmu, kienet tgħidli il-bambin, jibgħathom il-bambin, imma jgħaddi ġurnata u nerġa'. It-tfal kif jista' jkun il-bambin? U insomma, u din l-imħabba ta' il-mistoqsija u ħtilef kif dejjem jallimna il-Malti baqgħet tbaqba fija. U tajta għal-ġurnaliżmu. L-ewwel bdejt fuq gazzetti illi tini l-fakultà illi nikteb iktar fit-tul, u mbagħad libt għax-xandir għal fuq it-televiżjoni. Mill-PBS kienet l-ewwel esperjenza tiegħi illi nitkellem fuq it-televiżjoni. Bħalissa kif tafu intom iktar minni, il-pajjiż fuq kulħadd hija l-imxija illi qegħdin ngħixu fiha bit-tajjeb u l-ħażin tagħha. Tallimna wkoll għax kif jgħidu mill-wart aw mix-xowk anki l-wart joħroġ, ġifieri tallimna kliem bħal l-imxija, epidemija xi tfisser kif għandna l-COVID-19 pereżempju. Meta huma kliem illi għalkemm qed ngħixu realtà li hija ftit qarsa dejjem tgħin u dejjem tkompli tarrikkixxi il-lingwa. Ukoll jiena kif qedtu intom fl-introduzzjoni immexxi u programm u nipprova kemm jista' jkun għax ovvjament ikun hemm ċerti kliem illi ma nistax ma nużax l-Ingliż għalihom, illi ndaħħal ħafna kliem bil-Malti. Hija għażla tiegħi għandi l-jett fuqha jiena, imma nħoss illi il-Malti lili għalkemm ma kontx mill-ewwel naf x'nixtieq ħansir, il-Malti lili nista' ngħid illi fetaħ li toroq illi laqqas biss kont intbaħħt bihom qabel. Qed nara pereżempju hawnhekk żewġ eks-għalliema tiegħi għandi lil Donna Borg kienet tallimna dik l-imbirka modalità fil-lezzjonijiet fil-kors tal-Malti fit-tielet sena. Niftakar għandna wkoll il-Dr. Michael Spanjol illi kemm il-darba kien joqgħod jiġbidli widnejja fil-lezzjoni għax ngħid xi kelma żejda jew hekk, jew noqgħod naqbes fil-nofs jew ħaġa oħra. Imma ġifieri il-Dipartiment tal-Malti huwa kif tafu intom inżewwaq sew bit-talenti tal-għalliema li hemm iġaluk tħossok wieħed minnhom, ġifieri ma jħarsux lejk minn fuq għal isfel, imma jħarsu lejk bħala wieħed minnhom dejjem issibhom hemm ta' wens ta' spalla tmur tħattilhom il-bib issibhom hemm, li hija xi ħaġa fil-fema tiegħi importanti fl-iżvilupp kemm tal-ħiliet tagħna u anki tal-ħiliet tagħhom għax isiru jafuna miż-żewġ naħat. Ovvjament jiena bħala xandar pubbliku għandi kemm il-darba nagħmel diversi servizzi fuq l-użu tal-lingwa Maltija, pereżempju servizzi li ħdimt fuq is-sena li għaddiet huwa sempliċità. Imma pereżempju fis-siti elettroniċi tal-Gvern mhux kollha ssib verżjoni bil-Malti. Meta bil-Kostituzzjoni ta' Malta il-lingwa Maltija hija l-lingwa nazzjonali, jiġifieri qabel ikun hemm verżjoni bl-Ingliż, irid qabel xejn ikun hemm verżjoni bil-Malti. Għamilt stħarriġ kont fil-websites tal-Gvern u kien hemm b'dispjaċir ngħid uħud minnhom illi ma kellhomx verżjoni bil-Malti. Nittama li b'dak illi qed nagħmel xogħli qed noqros l-irjus il-kbar biex ngħidu hekk ħalli it-tkattir u l-imħabba lejn il-Malti u r-rispett li jistħoqlu il-Malti
ikompli jiġi rispettat u molli il-fuq. Il-Malti jgħinni wkoll fil-ksibijiet tiegħi x'jiġifieri. Nuhu pjaċir ħafna illi kemm jista' jkun jekk pereżempju għandna kelma informazzjoni bil-Malti, imma għaliex pereżempju ma nużawx tarif tfisser l-istess. Imma fejn nistgħu nużaw kliem illi diġà qiegħed hemm. Pereżempju kien hemm kwistjoni riċentament li fuq il-lingwa jekk kif għandna nikdbu il-Malti minn kliem illi ġej mill-Ingliż. Pereżempju, jiena ma stajtx nifhem kif il-kliem bħal football u cake drajnihom miktubin ma jidhrux koroħ fuq lajn, imma kliem pereżempju bħal washing machine kienu jinkitbu gedwiġija f'għajnejja kienu jidhru, però il-Kunsill tal-Malti fil-fema tiegħi iddeċida deċiżjoni tajba illi issa ħalla l-libertà tal-kittieb jew tal-persuna illi jew jaħalli l-kliem bl-Ingliż u dak huwa it-triq il-qudiem illi jażel il-Kunsill. Nittama illi bix-xogħol tiegħi jinkompli inseddaq l-imħabba li għandna lejn il-Malti u bekk jiena fl-irwol tiegħi bħala xandar pubbliku obbligat illi fejn jista' jkun il-Malti nużah, nagħllem il-ħaddieħor juża l-Malti forsi b'xi espressjonijiet illi nuża jiena stess u inkomplu nollu l-Malti il-fuq kif jistħollu mhux hekk. Mela, grazzi Glen, għandi żewġ mistoqsijiet għalik. Mela, l-ewwel waħda minn Kita Tart. Tħoss li ħakma tajba tal-Malti tgħin lill-ġurnalisti jħossuhom aktar komdi f'xogħolhom, inti diġà missejta ftit l-esperjenza personali tiegħek. Forsi tista' tiġġeneralizza ftit iktar. Ħanajdlek, il-ġurnaliżmu di opinjoni tiegħi, ġifieri jiena minn xejn jista' għandi opinjoni tiegħi personali. Biex tkun ġurnalist fil-fema tiegħi, apparti l-BA fil-komunikazzjoni u l-masters jgħinuk, l-ewwel u qabel kollox irid ikollok xamma għal storja. Issa, għalhekk jien qabel semmejt l-imħabba li għandi lejn il-kultura Maltija, il-proża, l-poeżiji, għax tifhem kif jaħsbu n-nies. Tipprova tidħol fiż-żarbun tan-nies. Allura l-mistoqsija li għamiltu intom iva, il-Malti huwa essenzjali biex int titħaddet man-nies, tifhem l-emozzjonijiet tagħhom, tara l-ħsibijiet tagħhom x'jiridu jwasslu huma u bekk tikkonnettja aħjar, torbot aħjar mal-ħsibijiet tagħhom biex il-messaġġ illi jien nixtieq noħroġ minn persuna li qed nintervista joħroġ iktar b'saħħtu. Jiġifieri xi kultant jaħsbuna aħna l-ġurnalisti inħossuna li tniġru wara is-sensazzjonaliżmu jew wara xi ħaġa illi qatt ma rajna bħala fil-verità in-nies qed ifittxu is-sempliċità. Ejja nkunu diretti, ejja nkunu dritt għal punt ma ndurux mal-lowża u iva il-Malti li għeni biex din ir-rabta ma' nies li ma nafx, għax ħajn intervistar xi ħadd jiena ma nafux, naqbad iktar, jiġifieri u l-istorja toħroġ iktar b'saħħitha minn qatt qabel u mbagħad ovvjament dik l-istorja li nkun ktibt jien tasal għand in-nies u jisimgħuha u jistgħu jħossu l-esperjenzi ta' ħaddieħor ta' nies illi ma jafux. Mela, grazzi ta' dik it-tweġiba. Mistoqsija interessanti minn Josef Trapani. L-ewwel jgħidlek proset tal-intervent u jistaqsi ħafna drabi l-ġurnalisti u speċjalment ix-xandara ikollhom jażlu kelma minn oħra f'ħin qasir immens. X'taħseb li jista' jsir biex jgħinhom f'sitwazzjonijiet bħal dawn? Jiena personalment, imma jiena għax imrawwem fil-Malti kif qed ngħidlek, ċertu kliem bil-Malti jiġini kif ngħidu bħat-sokkor. Nifhem illi fid-dinja tal-ġurnaliżmu hemm qisu l-ġlieda bej min joħroġ l-aħbar l-ewwel u kif toħroġha, kif tiktibha, kif twassala, il-kliem illi tuża, kollox. Jiġifieri il-fatt illi jiena qed naħdem fil-medja u għandi ħakma tajba tal-Malti
inħoss li ċerti kliem aħna tnejxu f'Malta, tal-Malta pajjiż huwa li nitkellem bil-Malti ovvjament, allura l-fatt li jiena għandi ħakma tajba, il-messaġġ qed inħoss li jasal iktar direttament fl-imħuħ tal-Maltin jew fl-imħuħ tan-nies li qegħdin isegwuni u bekk l-aħbar tkun tiġi mifhuma iktar malajr u iktar b'mod spedit. Ħila li kol ksibt fil-BA nixtieq ngħidha dini illi minn ammont kbir ta' informazzjoni nasar sakemm noħroġ is-sugu mill-aħbar. Ġifieri dik hija waħda mill-ikbar sfidi illi niffaċċja f'xogħol jien ikun hemm konferenza tal-aħbarijiet u Ministru X għal biżibilju ta' affarijiet. Imma jien irrid ngħid x'inhu l-iktar illi jolqot lin-nies fil-laħam il-ħaj f'ħajjithom ta' kuljum. X'irrid noħroġ minnha? Dik ukoll diversi credits illi kellna fl-Università fil-kors tal-BA enitna biex minn konferenza stampa, minn ktieb, minn poezija, minn prosa, x'inhi it-test u x'inhu tasar, mhux biex tħalli jew biex tieħu il-shortcuts, imma biex issugu dak l-iktar jinteressa in-nies toħorġu f'kitba qasira f'Malti ċar fi żmien qasir u b'mod dirett. Mela, grazzi ħafna Glen. Qabel ngħaddu għal Javier Degiorgio u Christa Boffa li huma l-aħħar żewġ kelliema tagħna, għandi żewġ mistoqsijiet ta' Diane Kutajjar u Kirsti Bartolo li jintrabtu flimkien u nixtieq nindirizzhom lil Bernice. Mela, Bernice, qed nistaqsu dawn iż-żewġ segwaċi, jekk inti tidħol MTL tal-primarja jew tas-sekondarja, fil-professjoni, meta tkun qed taħdem tista' tbiddel mill-primarja għal sekondarja jew dan mhuwiex permess, jew viċi versa. Sa fejn fien, jekk jiena għandi MTL sekondarja fil-Malti, jekk napplika biex nagħllem primarja, jimpjegawni bħala supply teacher, mhux bħala għalliema li nista' nġib il-permanent warrant. Jekk trid nikkonfermalhom anke mal-fakultà fil-każ ngħaddi tweġibiet lilkom u forsi tgħidulhom intom għax ta' fejn fien qiegħda hekk, imma ma nafx eżattament jekk dik. Iva, jiena ħadd nota ta' min saqsal mistoqsija ġifieri nistgħu nagħmlu hekk anzi. Nirringrazzjak ħafna. Grazzi. Mela. Ngħaddu issa l-Javier Degiorgio. Jaħdem l-Università ta' Malta fil-Fakultà tax-Xjenzi tas-Saħħa, jagħmel xi xogħol mal-Kunsill Nazzjonali tal-Isien Malti u anke jagħmel xi xogħol għal rasu, però ħalli fideh biex jgħidilna x'inhu dan ix-xogħol eżattament. Fidejk Javier. Grazzi. L-ewwel qed nirringrazzjakom talli oġobkom tistednuni u nirringrazzja wkoll il min qed isegwina u nittama li dak kollu li qegħdin ngħidu jiswilhom ta' ġid. Mela, il-titlu ta' din il-laqgħa tagħna tal-lejla titratta t-toga u jiena l-ewwel toga tiegħi ma lbistix taħt id-Dipartiment tal-Malti, imma lbista permezz tal-istudji tiegħi li għamilt fil-BA bl-unuri fit-teoloġija u flimkien kelli wkoll il-filosofija. Però sa minn ċkuniti dejjem kelli għall-qalbi ħafna l-Malti. U dejjem xtaqt ukoll insir għallim tal-Malti, fil-fatt il-lob tiegħi jekk nista' nsemmih dal-episodju dejjem kien ikun marbut fil-kamra li kellna fuq il-bejt xi daqsxejn ta' whiteboard nilagħba tat-teacher, imma insomma. U nammetti wkoll illum il-ġurnata dik ix-xewqata tbaqbaq ħafna fija għax inkun fejn inkun mal-ewwel ċans li jiġini biex ngħid xi ħaġa fuq il-Malti u f'xi ħaġa ta' tagħlim anke imqarek inkunu waqt il-break tax-xogħol ara ħirġa minn fommi, ma insomma. Fl-2013 mela gradwajt fit-teoloġija flimkien mal-filosofija u r-raġuni li biddilt ir-rotta tiegħi oriġinarjament dejjem jiena xtaqt li nidħol Malti BA flimkien mal-lingwistika, ir-raġuni kienet li għal min jafni it-tirti imbagħad inbidel daqsxejn minħabba li kont xtaqt nidħol nimxi għat-triq ta' saċerdozju, fil-fatt għamilt 2 snin u nofs bħala seminarista. Imma mbagħad wara 2 snin u nofs deċidejt li nerġa' nbiddel ir-rotta u għamilt xi żmien mbagħad naħdem fis-sajf ħanut tal-kotba sakemm mbagħad komplejt l-aħħar sena tiegħi fit-teoloġija
U appena kif spiċċajt mit-teoloġija applikajt bħala xogħol l-università u hemmhekk ħadd naħdem bħala segretarju kif qed inti fil-Fakultà tax-Xjenzi tas-Saħħa. Niftakar kif ġiet l-opportunità f'idejja li nista' nerġa' nkompli nistudja il-Malti applikajt mill-ewwel għall-kors tal-qari tal-provi. Kien kors li ma nafx segwina kien issuġġeriju li ħafna fi żmien is-sixth form ta' kont il-higher secondary Joe Borg, naħseb il-kol nafuh il-Joe Borg, kien ħajjarni ħafna għalih, għaliex dejjem noqgħod attent għall-iżbalji ortografiċi, mhux qed nara xi programm ta' televiżjoni, ma insomma. U segwejt il-kors tal-qari tal-provi u ngħidilkom mhux biex nonqos b'rispett lejn xi individwu fil-korsijiet kollha ta' qabel li għamilt, imma id-Dipartiment tal-Malti l-ewwel kuntatt tiegħi kien permezz tal-qari tal-provi verament inħossni student ta' bilħaq. Ġifieri l-imħabba tiegħi għall-Malti reġa' esplodiet, kont mfallix lezzjoni waħda niftakar fil-kors tal-qari tal-provi darba minnhom kont ma niflaħx u żgur ma nitlifix kont qed ma' sħabi biex nittrażmettu ma kenniex coronavirus dak iż-żmien, imma xorta trasmettejnija permezz tal-internet. U niftakar nimbagħad meta spiċċajt jew wasal biex nispiċċa naħseb li kien f'Jannar tal-aħħar ftit perjodu tal-kors tal-qari tal-provi applikajt minnu fih għad-diploma fil-letteratura Maltija li bħalissa għadni qiegħed insegwiha, wasalt fl-aħħar ftit xhur tagħha. U fil-bidu semmejt il-qari tal-provi, jien minn dejjem kelli aktar qalbi nammetti il-lat lingwistiku tal-lingwa fejn jidħol il-Malti anzi, però naħseb li kien se jkun nuqqas tiegħi, onestament, li kieku ma dħalx għal din il-diploma fil-letteratura għaliex kif qalet ukoll Donna, xi kultant jisna nifirtu bejn il-lingwistika u l-letteratura ma fil-verità naħseb verament jaħdmu jitfit u nistqar li din il-ħaġa nirrealizza fil-ġurnata tal-lum għaliex il-letteratura nnifisha tuża il-lingwa. U tiġi trasmessa permezz tal-lingwa mitkellma, miktuba u naħseb li mmorru verament jitfit. Barra minn hekk, apparti x-xogħol tiegħi mal-Università, semmejt ukoll inti l-Kunsill Nazzjonali tal-Isil Malti, ġejt offrut opportunità s-sena l-oħra biex nagħmel xi xogħlijiet żgħar ta' qari tal-provi u anke traduzzjoni. U intqajt ma' opportunità oħra wkoll fejn illum il-ġurnata dħalt bħala membru, anzi segretarju tal-qari tal-provi tal-Malti, u tiskanta kemm minn daqsxejn ta' nista' nsejjaħlu daqsxejn għax huwa daqsxejn fis-sens ta' tul ta' żmien il-kors qasir tal-qari tal-provi kemm fetaħ li bibien wisajn. Ġifieri l-kuntatt tiegħi man-nies beda jikber, beda anke issa permezz tal-kors tad-diploma fil-letteratura tgħid kemm iltqajt ma' nies ġodda, il-kuntatti komplu jiżdiedu. U forsi ta' min nistaqsi l-istess mistoqsija li l-nifsi wkoll. Tuna t-toga mbagħad se jiġri. Jien ukoll għadni fix-xewqa ġifieri li wara li tispiċċa d-diploma issa fix-xhur li ġej, f'Ġunju li ġej min jaf se nagħmel, min jaf fejn se mmur. Għadni nixtieq ħafna li nagħllem il-Malti, nixtieq nasal għalija b'xi mod. Però rrid ngħid illi l-fatt illi dawn it-toroq kollha mserba biex wasalt fejn wasalt issa fil-Malti, naħseb li minnhom infushom hija diġà esperjenza sabiħa u kreattiva għaliex inħares u nagħlaq b'din. Inħares lejn il-lingwa Maltija bħala arti. Għaliex hija arti għax arti biex nesprimi li l-nifsi. Il-Malti dejjem kien l-ewwel lingwa tiegħi u jekk jien għandi bżonn nikteb u nisvoga fil-kitba mela jien użajt il-Malti, jekk għandi ftit inkanta kantajt bil-Malti, esprimejt dak li nħoss, eccetera. Ġifieri hemm qegħdin. Mela, grazzi ħafna Javier. Għandna mistoqsija tal-Lara nixtieq nindirizza lil Glen. U tgħidilna hekk. Taħseb li jista' jsir sforz aħjar biex ikun hemm bil fuq terminoloġija jew ismijiet uffiċjali
speċjalment tal-organizzazzjonijiet bħal United Nations, ġieli f'lejla waħda tisma' mill-inqas 3 verżjonijiet differenti, ġnus Magħquda, Nazzjonijiet Uniti, Ġnus Uniti, etc. Mela, is-Sinjura għandha raġun, jiena personalment nuża Nazzjonijiet Magħquda tgħidli għalfejn mhux ġnus. Il-terminu tal-ġnus inħoloq fi żmien fejn kienet hemm ċertu stejjer jew forsi battibekki politiċi bej pajjiż u ieħor u hekk u il-ġnus inħoss jiena illum m'għadix daqshekk relevanti għax il-pajjiż żaru fer indipendenti għadu l-indipendenza u l-ħelsejn minn taħt. Allora nużaw il-kelma, jien nuża l-kelma Nazzjonijiet Magħquda fil-fatt meta titkellmu dwar il-kelma ġnus bla ma trid taħseb fil-missirijietna u ommijietna n-nannit tagħna kif kienu jitkellmu qabel, ovvjament għax ir-realtà kienet differenti. Jekk min issejjer żball, jiena l-iktar illi peress naħdem fil-newsroom tal-PBS, l-iktar li nużaw, anzi, nużaw lila bħala kelma Nazzjonijiet Magħquda. Però is-Sinjura għandha raġun di rajnija diġà wkoll issa fl-aħħar ħin fejn kien hemm xi ġurnalisti flok jgħidu l-imxija tal-COVID-19 jgħidu l-imxija għal-awċija, ikarkruha l-imxija. Fil-verità dik għandha tkun l-imxija tal-COVID-19 u mhux l-imxija. Kliem oħrajn li bħalissa ovvjament mhux jiġuni f'moħħi hemm illi hemm nuqqas ta' kjarifika fihom, però nista' nassigura l min qed isegwina li aħna bħala xandara pubbliċi fuq l-istazzjon nazzjonali naraw u l-interessi tal-Malti ikunu salvagwardjati l-ewwel u qabel kollox f'kidbietna. Mela, grazzi Glen. Se ngħaddu għall-aħħar kelliema tagħna li hija Christa Boffa. Christa kienet taħdem fil-ġurnaliżmu u x'hekk Christa. U issa qiegħda fil-qasam tal-komunikazzjoni. Fidejk. Eżatt. Mela, jiena Christa gradwajt bil-BA fil-Malti fl-2013 u wara li gradwajt bil-Malti għamilt kors, għamilt diploma fl-interpretar, l-istess fl-Università ta' Malta. Speċjalment il-kors tal-interpretar kien kors illi użajt ħafna l-Malti, użajt ħafna dak illi tallimt fil-Malti, anka il-kapaċità li nitkellem Malti tajjeb. Għaliex ovvjament hija xi ħaġa li hija mitluba ħafna, speċjalment tipo fl-istituzzjonijiet Ewropej, skużawni. Għaliex ovvjament tinterpreta jew mill-Malti jew inkella lejn il-Malti fil-każ tagħna l-Maltin. U wara li gradwajt mill-interpretar kont kemm xejn fi kriżi eżistenzjali għaliex ma kontx ċerta eżattament jisni x'rid nagħmel jew le naħseb li huwa lejtmotiv ta' din il-laqgħa il-lejla. U dak kellna il-famuż sajf ta' wara li tigradwa u dak iż-żmien qisni bdejt nipprova nara u nifhem x'irrid nagħmel. Dak iż-żmien kont nagħllem l-Ingliż li kont nagħmel bħala xogħol fis-sar tal-Università u kienet esperjenza li għalmitni li ma rridx nagħllem. Ma kont ħassejt li kienet żgur xi ħaġa li ma rridx nagħmel għax ma ħossnix li jiena tajba biex nagħllem. Ġifieri ovvjament tajt parti kbira mill-qiegħed li soltu nassoċjaw ma' degree fil-lingwi. U dak iż-żmien ukoll bdejt nipprova nesperiment anke nara x'interessani u le. U ħaġa li dejjem kienet interessani li hija l-kitba. Qabel il-BA kont iktar li nikteb iktar bl-Ingliż. Għaliex anke jien bħalma qal Glen, il-relazzjoni tiegħi mal-Malti nista' ngħidu li kibret ma' żmien. Ma kontx persuna li kienet ħan nistudja l-Malti skur. Iktar jisni meta dħalt fl-università u anke l-ewwel sena kont għandi min ixxerta jekk irrid inkompli fuq il-Malti. Għażvija xi ħaġa kemm xejn normali għal ħafna nies f'ħafna korsijiet li ma jkunux ċerti, anke li x'nażlu meta nkunu issa nħares lura kemm xejn żgħar. Imma mbagħad sal-aħħar tal-kors kont sirt inħobb ħafna il-Malti. Sirt inħobb anke l-letteratura bil-Malti għaliex ovvjament
anka kont issa letteratura differenti meta kont żgħira ma kontx naqra. U dak iż-żmien kont provajt inqarreb iż-żewġ affarijiet, il-kitba, il-Malti, il-lingwi in ġenerali, u nipprova nara x'nista' nagħmel bihom. U ħaġa li fimt li stajt nagħmel bihom kien blog fuq l-internet. U kont bdejt nikteb fuq il-ħajja, fuq xi vjaġġi li kont nagħmel. Kien bla ebda fini ta' xejn iktar isni biex naqsam dak li kont inkun qed naħseb ma' nies. U kelli kemm xejn segwaċi wkoll. Fl-istess żmien, fl-istess kriżi, waħda mill-opportunitajiet illi kont sibt anke meta bdejt infittex xogħol kienet illi napplika għall-internship mal-Parlament Ewropew fi Brussell. U kont applikajt l-istess bħal meta tapplika għal xogħol u ftit ta' żmien wara kont riċevejt telefonati li kienu aċċettawni. U jiena ħaġa li verament dejjem xtaqt nagħmel kienet li ngħix barra minn Malta, mhux għaliex Malta ma nħobbix, imma għaliex kont inħoss li speċjalment ta' dik l-età huwa żmien li tesperimenta li tara x'hemm iktar x'hemm lil minn pajjiżek. Ovvjament kont aċċettajt u tlajt nagħmel l-internship fi Brussell ta' 3 xhur fejn kont naħdem fil-komunikazzjoni. U dak iż-żmien kont responsabbli biex nħossib programm li kien isir fuq it-television. U kont nħossib nikkoordina ma' xi mistednin li kien hemm dak iż-żmien, jew inkella li nagħmel anke qarib tal-provi bil-Malti. U ħaġa wkoll li kont nagħmel kien l-editing, il-montaġġ tal-programm stess. Ħaġa li jien tallimt meta kont hemmhekk ma kellix idea minima. U meta kont hemmhekk anke minħabba li kont anke l-bot mid-dar, jisni iktar u iktar bdejt nidħol fil-ħaġa tal-blog u li nikteb biex inżomm anke iktar kuntatt mal-familja, mal-ħbieb li ma kinux miegħi hemmhekk. Meta spiċċa l-internship, erġajt kelli kriżi esistenzjali għaliex ma kontx naf eżatt wara li ninżel Malta x'sa nagħmel. Ħaġa li kienet berren f'moħħi kien il-ġurnaliżmu għaliex kont l-istess ħaġa kien mod ta' kif nista' nikteb u jien persuna anke tipo ninteressa ruħi f'ħafna affarijiet, f'ħafna speċjalment f'partijiet jiġu marri, u provajt nidħol fil-ġurnaliżmu. Indunajt wara ftit li ma kienx jottalija, il-karriera tiegħi ħadet ħafna tidwiriet ukoll. Minħoss li fl-aħħar irnexxi nsib dak li rrid nagħmel bl-iżbalji stess li bil-affarijiet li għamilt u li forsi issa li nħares lura ngħid ma kinux jgħoddu għalija. U wara li spiċċajt waqaft mill-ġurnaliżmu, indunajt illi stajt naqgħad dak li kont inħobb min-naħa lingwistika, jiġifieri jiena għamilt teżi fuq evażjoni fuq kif il-lingwa li tintuża tista' tużaha biex tipperswadi lil xi ħadd. Dak iż-żmien kont għamilta fuq il-politika. Indunajt li l-istess ħaġa nista' napplika għal xi ħaġa li tista' tini iktar possibilitajiet ta' xogħol, illi kien il-marketing. Illum il-ġurnata ħafna mill-marketing huwa bbażat fuq il-kontenut, fuq dak li naraw fuq social media, fuq dak li naraw fuq il-blogs, fuq il-siti tal-internet, dak huwa kollu marketing, huwa kollu affarijiet li irid tkun hemm xi ħadd li jiktbu u li jiktbu b'intenzjoni u b'mod li jaraf minn ħajaqraw u dak li il-persuna li tkun ħataqra xi trid tisma' biex tixtri. U bdejt interessa ruħi iktar u fl-istess ħin bdejt nipprattika dak li bdejt nitgħallem waħdi. Kont għamilt ħafna korsijiet online, xajt ħafna kodba, rajt ħafna fuq dan il-kamp. Bdejt napplika l-istess affarijiet fuq il-blog. Sakemm imbagħad spiċċajt għajt naħdem fil-komunikazzjoni. Il-fatt li xorta rrid nerġa' mmur ngħix barra baqa' dejjem hemmhekk u wara ftit żmien kont erġajt sifirt u ġejt hawnhekk Firenze fejn ħdimt fit-turiżmu, l-istess lat ta' marketing fit-turiżmu, ma fejn kont anke nħossib turisti li jiġu Firenze
nħduhom il-mużej, eċetera, eċetera, li mhuwiex relatat assolutament ma dak li studjajt. U wara din l-esperjenza bqajt dejjem fl-istess kamp tal-komunikazzjoni u fl-istess ħin ukoll dejjem żammejt bej wieħed u ieħor preżenza tiegħi online kemm bi blog illi bħalissa ironikament jinsab magħluq għaliex nirranġah biex nerġa' niftħu u anke fuq social media, eċetera. Ħaġa oħra li bdejt nagħmel riċenti hija illi nikteb bil-Malti. Sfortunatament għalija jien naħdem bl-Ingliż u ngħix ħajti bit-Taljan, jaf għalhekk qed intemm ftit x'eseb bit-Taljan bħalissa. U l-kuntatt tiegħi mal-Malti sfortunatament mhuwiex kbir daqskemm nixtieq għaliex l-unika mument fej ikolli biex nitkellem bil-Malti huwa jew meta nċempel id-dar, jew meta niġi Malta, hija ħaġa li nkun vera eċitata biex nitkellem bil-Malti fl-aħħar. U mod li sibt biex nibqa' f'kuntatt mal-Malti huwa illi nikteb bil-Malti. U fil-fatt reċentament dejjem kont nikteb ma kont nippubblika kważi xejn fuq l-internet. U reċentament fil-din il-kwarantina stess bdejt nippubblika xi affarijiet. Xi ħaġa li pubblikajt fil-bidu, reċentament spiċċat fuq riklam ta' ċisk, mhuwiex tqejjed tal-prodott. Li hija xi ħaġa li qatt ma stennejt fis-sens li huwa mod ta' kif jiena inżomm mal-lingwa illi ovvjament kibirt biha. U li tispiċċa wkoll tagħmel dak illi tieħu gost tagħmel għal xogħol għaliex ovvjament sirt nikteb ukoll anke barra mix-xogħol, ġifieri hekk. Naħseb dak l-iktar. Jiena jekk nista' nagħti parira l min qed jismana u li forsi anke huwa mitluf, nixtieqilkom li naħseb kulħadd kien mitluf li ftit illi verament ikunu twildu li jgħidu jiena rrid insirek jew jiena rrid insirek. U li ħafna drabi iktar tard fil-ħajja. Li huwa dan iż-żmien illi tieħdu ċansijiet biex tesperimentaw anke f'termini ta' xogħol, eċetera, u li tkunu anke kreattivi, tipo il-lingwi jgħalmuna is-sabiħ tal-kreattività. U naħseb li huwa xi ħaġa applikaw għal ħajja tagħna ta' kuljum, illi tkun kreattiv f'dak illi tista' tagħmel, illi ma taħsibx li okej jiena studjajt il-lingwi allura rrid nagħlem jew kellha rrid bil-fors nagħmel bħala qarrija tal-provi. Mhuwiex hekk, hemm ħafna iktar torroq jista' jieħu jekk anke jaħseb dak li jħobb jagħmel u japplikom għal ħajja ta' kuljum u għax-xogħol. Grazzi ħafna Christa, storja imżewqa oħra. Issa, għandna ftit mistoqsijiet għalik Christa wkoll. Okay. Mela. Mistoqsija minn Lara, titħajjar tippubblika kitbiet tiegħek bħala ktieb mhux biss bħala kitba fuq mezzi soċjali? Naħseb diġà irrispondejt. Ara, għalissa bdejt nippubblika l-iktar fuq media soċjali għaliex l-iktar ħaġa faċli wkoll. Anke bħalissa illum il-ġurnata, speċjalment f'dan iż-żmien ta' kwarantina, hemm ħafna iktar nies online illi qed ifittxu anke kliem ta' mhux biss aħbarijiet ta' niket u aħbarijiet ta' anke aħbarijiet sbieħ, kitbiet sbieħ li jistgħu forsi anke jikkunslaw, jħossuhom li mhumiex waħedhom. Ġifier issa bdejt bil-medja soċjali. Eventwalment nitħajjar forsi nippubblika xi ħaġa forsi virtwalment ukoll. Il-qudiem ma nafx kont l-opportunità ngħidu hekk. All right. Veronika tgħidlek tħoss in-nuqqas tal-Malti li ma tużax kuljum fil-ġurnata tiegħek diġà wkoll missejta xi ftit, forsi telabora ftit fuqha wkoll. Naħseb l-iktar ħaġa li nuqqas li nħoss il-personalità tiegħi bil-Malti għaliex meta
tkun qed titkellem b'lingwa li mhijiex tiegħek, ċertu kwalitajiet tal-karattru tiegħek ishom jisparixxu ftit, speċjalment aħna nikbru nitkellmu l-Ingliż u l-Malti. Ġifieri bejn wieħed u qisu nidraw snab dawk iż-żewġ lingwi. Meta toħroġ minn dawk il-lingwi tmur bħalma qiegħda jien bħalissa ngħix f'pajjiż fejn jitkellem lingwa kompletament differenti, tħoss in-nuqqas tal-flessibilità li jkollok. Ħaġa oħra li niddejja hija li meta nkun qed nitkellem bil-lingwa tiegħi għal-bidu sakemm nirranka, nerġa' nidra qisek kif biex iġġib lura l-flessibilità li jkollok. Eżatt, meta tkun espost ħin kollu għal-lingwa, ħaġa li sfortunatament minsa. All right. U għandna mistoqsija wkoll minn Javier Kassar. Għalkemm tuża lingwi oħra fil-ħajja tiegħek, minn fejn issib l-ispirazzjoni biex tikteb poeżiji u kitbiet bil-Malti? Ifhem naħseb f'moħħi għadni naħseb bil-Malti, ġifieri sakemm ma nkunx qed nitkellem kompletament ħin kollu bit-Taljan, anka ġieli joħorġu li anka kliem bil-Malti fit-Taljan, fil-fatt anka minn qiegħed qrib tiegħi ħbieb, eċċetera, u hekk talmu mela daw il-kliem li jidħlu fil-lingwi l-oħra anka jekk tipprova tħallihom barra. L-ispirazzjoni l-iktar li naħseb tiġi minn dan il-lat li jien xorta naħseb bil-Malti imma ħafna drabi jisni qed nitkellem waħdi, ġifieri nkun irrid nesterna dak li nkun qed naħseb, u anke li jien nipprova nibqa' f'kuntatt mal-Malti anke bil-qari, ġifieri kull darba li niżel Malta intella ħafna kodba miegħi jew milli għandi d-dar jew nkella mill-ajruport stess tipo nixtri l-kodba biex żgur ikolli xi ħaġa u hekk x'naqra anke bil-Malti. Tajjeb, grazzi ħafna Christa. Għandna xi ftit mistoqsijiet oħrajn. Mistoqsija għal Dorothy. Hemm bżonn tkun taf lingwi oħra apart il-Malti u l-Ingliż biex taħdem fil-qasam ta' traduzzjoni, grazzi u proset tassew. Ifhem iktar ma tkun taf lingwi, iktar ħajjejnuk biex tiftaħ anki inti l-opportunitajiet ta' xogħol. Ġifieri iva, huwa importanti, mhux mandatorji, mhux xi ħaġa li hija bil-fors, imma iktar ma jkollok lingwi iktar ħadd tiftaħ opportunitajiet ta' xogħol. Il-Ġermaniż huwa lingwa li dejjem qegħdin infittxu nies biex jaħdmu fiha, hija lingwa li ma tantx għadhom jieħduha n-nies, ma tantx għadhom jażluha, però in ġenerali sfortunatament il-livell tal-lingwi naqas xi ftit ukoll għax illum il-ġurnata ma tantx jagħtaw studenti li jmorru għall-qasam tal-lingwi. Nisperaw illi jiżdied anke dan il-passjoni u l-imħabba lejn il-lingwi li għandna. Romario, naħseb li qed mute. Użawni konti għat mute mandu ngħid. Grazzi Javier. Għandna mistoqsija oħra indirizzata lil min għamel kors tal-qari tal-provi. X'joffri aktar mit-taqsimiet studju offruti fil-BA tal-Malti? Forsi Javier? Iva, mela le. Issa sintendi jiena ma minx il-kors tal-BA, ġifieri nista' nitkellem però mill-lat fejn nispeċjalizzajna aktar fejn tidħol il-prattika. Jiġifieri jiena nimmaġina li għamilna sintendi diversi suġġetti relatati mal-grammatika wkoll huma kif nibnu l-verbi u l-forum tan-nomi, eċċetera. Naħseb dawn kollha huma affarijiet li jsiru fil-BA. Imma mbagħad naħseb kellna ħafna prattika fuq il-korrezzjoni tal-ortografija. Biss per esempio kellna il-proġett niftakar tal-gazzetti nsejħulu. Naqdu l-gazzetti, jippreżentawna il-gazzetti u rridu nsibu l-iżbalji imwettqgħu pubblikati fil-ġurnali.
Però il-kors tal-qari tal-provi wkoll jgħinek tħejji il-preżentazzjoni ta' ktieb. Jiġifieri dejjem għalmuna wkoll illi veru aħna ħankunu qegħdin insiru qarrejja tal-provi, però jidħol ukoll ftit element ta' disin. Jiġifieri li inti jista' jkollok klient illi jgħidlek isma' korreġejtu li issa kompliju li jmexxini iktar il qudiem. U kienu jissuġġerulna wkoll minkejja illi ma kienx essaċ l-rwol tagħna illi f'każ ta' ħtieġa ta' bidliet ta' kliem nkunu nistgħu wkoll nissuġġerixxu lil min ikun qed jitlobna nagħmlu xogħol tal-qari tal-provi. Imma il-prattika nemmen li hija aktar profonda minn dak li jsir fil-BA. Forsi ċatt ieħor irid iżid xi ħaġa? All right. Mela, għandi mistoqsija minn Lara. U naħseb din tista' toffri lokal diskussjoni anke biex aħna resqin lejn tmiem din id-diskussjoni nistgħu niddiskutuha ftit. Lara tistaqsina, tħossu li ħafna jaħsbu li grad jew baċċellerat fil-lingwa Maltija jillimitak għall-impjiegi f'Malta biss? Jien ma naħsibx laqas xejn, għax naħseb jiena l-inqas inħoss li l-affarijiet li ħadd mill-Malti mhux sempliċement kemm nitkellem tajjeb jew ħażin bil-Malti, jew għax naf nikteb bil-Malti jew għax rajt dak il-ktieb jew ieħor. Naħseb xi ħaġa li titgħallem meta f'kors tal-lingwi huwa il-mod kif it-teknika ta' kif titkellem, il-mod ta' kif iżżomm quddiem għajnejk li għandek udjenza li jew udjenza ta' xi ħadd li għandu ta' grupp ta' nies ta' 16-il sena, jew inkella grupp ta' xi ħadd li twieled fis-snin 60. Il-mod ta' nies għalija huwa indipendenti mill-lingwa li tkun qed titkellem fih. Jien ma nużax il-Malti fix-xogħol tiegħi, nuża Taljan u l-Ingliż. Imma l-affarijiet it-tekniċi li nuża biex nikteb tallimthom fil-baċellerat tal-Malti. Il-mod ta' kif nuża t-ton, nifizzewa il-kitba tiegħek bl-espressjonijiet, eċċetera, tista' tapplikhom għal-lingwi li taf titkellem ukoll. Grazzi, forsi Donna, yes. Kif qalet Christa, fis-sens jiena li 5 snin issa hawnhekk l-Ingilterra u il-Malti miegħi kuljum taf kif is-sens ma bqajtx nagħmlu Malta ma qed nagħmlu barra. Ġifieri naħseb l-importanti li l-Malti narawh bħala wkoll iktar globali milli naħsbu, fis-sens dak għandu jkun it-tirtana. Ġifieri li ma nibqgħux limitati taf kif fis-sens hawn ħafna nies. Il-Maltin qegħdin kullimkien, speċjalment f'ċertu pajjiżi. Imma dejjem ġifieri ħatiltaq speċjalment f'ċertu pajjiżi bħall-Ingilterra, l-Awstralja, l-Italja, dejjem ħajkollok ukoll dak l-element taf kif fejn inti u kif qalet ukoll Christa, ġifieri mhux biss il-lingwa ma li tallimt fil-BA, li tallimt fl-MA, li tallimt bl-affarijiet li għamilt jiena Malta. Ovvjament inti tista' u xek tpoġġihom ukoll għal-lingwa oħra, dak li tallimt fil-letteratura. Kollox u xek imbagħad użajtu jiena għal dak li qed nagħmel hawnhekk. Ħaġa oħra li wkoll ma semmejtx l-ewwel meta kont waqt li għamilt xi snin ukoll naħdem ukoll l-Ambaxxata Maltija f'Londra. U dik ġifieri biex anke nibqa' nuża l-Malti u nibqa' f'kuntatt ukoll mal-Maltin ukoll ta' barra minn Malta. Ġifieri għalkemm ġieli ħafna drabi kont inkellimhom bl-Ingliż, dawn kienu nies li bażikament ix-xogħol tiegħi kien li ngħinhom fil-proċess anke ta' applikazzjoni għal ċittadinanza, anke passaporti biex jitalmu iktar dwar Malta, affarijiet ta' turiżmu, organizzazzjoni ta' attivitajiet ukoll, promozzjoni tal-kultura barra. Ġifieri naħseb kemm tista' tagħmel affarijiet bil-Malti anke barra minn pajjiżek u naħseb li tajjeb li wieħed jara dik il-ħaġa u li isek inti tkun u xekk
qiegħda dejjem tolli u xekk il-reputazzjoni, it-tagħlim ukoll tal-lingwa tal-kultura Maltija barra minn pajjiżek fejn hemm ħafna nies interessati ukoll. Romario. Grazzi Donna. Iva, mela Glen. Għalik l-ewwel qabel. Id-diploma ta' traduzzjoni kif taħseb li tgħin? Għandha raġun Sefora ma tħaddiċ dwarha għax qabżitli, niskuża ruħi. Tgħinni ħafna speċjalment fejn jitlu l-aħbarijiet ta' barra. Malta mhix id-dinja imma parti mid-dinja, sewwa. Jiġifieri xogħli jirrikjedi illi wkoll ikun hemm drabi u ġranet illi nagħmlu fuq l-aħbarijiet bħalissa invoga ħafna ovvjament is-sitwazzjoni li tngħixu fiha barra minn Malta u anke Malta tal-COVID-19 kif qed taffettwa l-ġirien tagħna, kif qed taffettwa pajjiżi li kellna jew għandna ħbiberija mill-qrib magħhom bħar-Renju Unit, pereżempju. Iva, id-diploma li għandi fit-traduzzjoni tgħinni iktar biex l-informazzjoni li nġib minn siti elettroniċi awtorevoli bħal huma l-BBC, il-Reuters, il-CNN, jiġifieri dawma stazzjoni tal-aħbarijiet mhux tal-ħabba gozz biex niftehmu, milli ta' min joqgħod fuqhom. Id-diploma għenitni biex naqbad it-tekst li nara fuq il-website ta' dawn l-istazzjonijiet. Nara, naqsar dak dejjem importanti illi tasar l-informazzjoni. U id-diploma bil-ħiliet li ksibt biha tgħinni nikkuntestualizza għal kuntest lokali. Jiġifieri biex nieħdu eżempju, jekk pereżempju għamel żmien meta kien hemm l-elezzjoni bejn il-kap tal-oppożizzjoni bejn il-Partit Laburista fir-Renju Unit u l-Partit Konservattiv. L-Ingliżi għalihom it-Tories huma l-Partit Konservattiv. Għal-Maltin, Tories, ma jafux x'inhi. Sta għalija illi nikkontestualizza biex il-Maltin jifhmuha f'dak il-każ. Kont ngħid il-membri tal-Partit Konservattiv. Hemm eżempji oħrajn, pereżempju Malta m'għandniex stazzjonijiet tal-ferroviji għall-argument. Dik ir-realtà l-Maltin ma jifhmuhiex kif il-virus jista' jinxteret fi stazzjon tal-ferroviji, imma nikkuntestualizza b'tali mod illi is-semmija telespettaturi inġelhom jitlu fiż-żarbun tiegħi illi qed nikteb l-istorja biex ovvjament jifhmu il-messaġġ illi rrid inwassal u dan kollu grazzi għad-diploma fit-traduzzjoni. Grazzi ħafna Glen, grazzi lilkom kollha. Qegħdin noqorbu lejn minn din it-taħdita tagħna. Ħanajt forsi kentejn anke dwar l-esperjenza tiegħi stess. Qabel xejn, però jiena nafaxxina ruħi bħalissa qed nara screen b'numru ta' kaxxi literalment u ċuħ f'dawn il-kaxxi. U kull kaxxa għandha burdura, però li nafaxxina ruħi jiena f'din id-diskursata hija li dawn il-burduri, dawn il-frontieri tal-kaxxi bl-istorja ta' kull wieħed minna qegħdin immorru lil minnhom. Jiġifieri kollha kemm aħna għandna jew xi ħaġa fl-isfond tagħna li hija komuni. Pereżempju, l-ewwel Javier semma li kien joqgħod il-lob tiegħu ħanejdu hekk fuq il-whiteboard ta' parsi huwa lim. Glen semma li kien jistudja xjenzi. Għandna punti komuni, jiena wkoll għamilt snin twal nistudja xjenzi u dħalt fil-kors tal-mediċina wkoll. Però imbagħad kellna relazzjoni li bidlitilna il-modija tagħna kompletament u din hija r-relazzjoni unika tagħna li kellna mal-BA. Jiena dejt fil-Form 3 żied il-biology u l-chemistry
Imbagħad A-levels kelli biology u chemistry wkoll. Dħalt l-università biex nistudja l-tabib. U biddilt 4 korsijiet biex spiċċajt fil-BA tal-Malti. Mhux waħdi Romario mela għal Le, tabib. le. Mort mill-medicina għal spiżjar, għal speech therapist, psychologist, u mbagħad il-BA. Il-Malti minn dejjem kellu post speċjali f'qalbi u għalfejn qiegħed ngħidlek għaliex jiena kelli din il-mentalità li bil-għandi xjenzi bl-A-levels ma naħlihomx. Hija mentalità li kienet sfortuna dak iż-żmien, però ma jiddispjaċini xejn għaliex it-tagħlim li għandi kollu anke fix-xjenzi nużah, ovvjament tal-BA nibqa' nożu fuq li nożu għaliex anke studjajt suġġett li ma ġiex studjat fit-teżi tiegħi, studjajt il-letteratura queer. Jiġifieri li qed nipprova il-messaġġ qed nipprova ngħaddi lis-segwaċi tagħna u li dak il-perjodu ta' inċertezzi huwa il-perjodu li naħseb huwa l-aktar bżonjuż fil-ħajja tagħna għaliex fl-aħħar mill-aħħar u destinazzjoni waħda m'hemmx. Naqbel ħafna ma li qalet Donna li għaliex neħlu ma' destinazzjoni waħda jekk forsi anke min aħna jiena iltqajt mal-BA u l-BA se jwassalni għal affarijiet li forsi lanqas biss qatt ħlomt li se nagħmel kif jiena ċert li dawn il-kelliema kollha ġralhom. Ara x'kumment sottili għaddielek il-professur Adrian Grima. X'inhu qed Ara x'kumment għaddielek il-professur Adrian Grima. Iva, fil-komma dak sewwa. Smuh magħna, x'inhu l-kumment? Il-Dipartiment tal-Malti ġabarni. Però nammetti li veru, ġifieri. Tajjeb. Nisgħid xi ħaġa, Romari. Skużani, kont se nistaqsik biex iżid xi ħaġa. L-ewwel ħaġa li ngħid hija grazzi, grazzi lill-Għaqda, speċjalment naħseb taqbel miegħi Romari għaxek lilek u lil Sefora li ta' kull sena tieħdu l-inizjattiva bis-serjetà. L-inizjattiva bdejnieh minn xi żbagħat tliet snin ilu. U hija dejjem esperjenza sabiħa ħafna li tara nies li bdew f'xi kors tal-Malti sewwa u tara t-toroq li qabdu. Il-toroq varjati ħafna. Tkellimtu ħafna fuq toroq imserpin illum. Kienu sbieħ ħafna. U tieni grazzi lill-kelliema. Tassew ħadd gost nismakom, ġifieri ma ċċaqlaqx ma bqajt nismakom ma kontx qed tarawni ma kont qed nismakom. Jiena ta' kull sena għandi tradizzjoni inniżel nagħmel lista tal-impjiegi kollha li jissemmew, jiġifieri tax-xogħlijiet kollha li jista' jwassal għalihom il-Malti. Ħafna drabi nqgħu fil-klixé li semma kemm il-darba li bil-Malti tmur għat-tagħlim. M'hemm xejn ħażin, anzi hija professjoni nobilissima u tajjeb, anzi importanti ħafna li jkollna għalliema tal-Malti jkunu mħarġin fil-Malti. Is-sabiħ ta' din id-darba naħseb li rajna li hemm it-tagħlim fil-klassi u t-tagħlim il-barra mill-klassi, it-tagħlim online, hux ir-realtà ġdida. Imma ħanejdilkom xogħlijiet oħrajn, jiġifieri dawn huma karrieri li tista' tgħix bihom sewwa mela. Għandi 12 sewwa. Semmejna librar, fit-traduzzjoni, traduttur, fir-riċerka, tagħmel l-MA u d-dottorat, qarrejt tal-provi, fid-drama, ix-xandir, il-ġurnaliżmu, l-interpretar, il-komunikazzjoni u l-marketing, saħansitra xogħlijiet bħala ambaxxata u nistgħu nibqgħu sejrin. Kull sena jkollna xogħlijiet differenti. U dawn kollha juruna, naħseb dak kollu jitlaq minn dak li semmejtu, kważi kollha kemm intom semmejtu żewġ affarijiet. Waħda minnhom kienet l-indeċiżjoni, l-inċertezza. Naħseb dik hija kif qalet Donna ġbir l-inċertezza twassal għal possibilità
Ikkopjajtilek dik il-frażi Donna, naħseb nistgħu niżluha nagħmlu off-post. Għax dik hija, ġifieri, intom semmejtu li l-professur Friġieri ħafna drabi jsemmilkom di l-indeċiżjoni u aħna l-kors tal-inċerti. Naqbel miegħu. Kieku xtaqt inżid biċ-ċoħra, mhux biss il-kors tal-inċerti, aħna l-kors ukoll tal-kreattivi. Sewwa il-BA, l-arti, mhux hekk, baxxellerat fl-arti, u tal-kreattività. Sta għalina li minn dak li nitalmu mbagħad noħolqu, sewwa noħolqu ġdid. U l-inċertezza hija naħseb il-qofol ta' dak li ma tkun xatt minnkom ukoll semma l-kelma mitluf. Kemm sabiħa li tkun mitluf. Li tintilef, u mbagħad tintilef daqqa tkun mitluf il-ħsibijiet, drabi oħra tkun mitluf Londra, jew Firenze, u hemmhekk f'dak l-istat xek ta' telfien, issib affarijiet laqqas biss kont taħsibhom, laqqas biss kont immaġinhom, mhux hekk li waslu fit-triq. Dak toroq li taqbad. Insomma, ħana laqgħu jiena iva, u l-kelma l-oħra li semmejtu mara indeċiżi ħafna minnkom u aktarx minn armand baħtu, kulħadd uża l-kelma imħabba. Ħlief Glen. Imma uża mod ieħor, Glen beda, forsi tisma' li dak nifsek Glen. Bdejt evita, għax Glen cool, taf inti. Imma Glen, ma użajtx in-nom, sewa n-nom minn mat, ħalli nkompru mal-lezzjonijiet tal-Malti. Imma użajt il-verb, użajt inħobb nistaqsi. Ħaġa li kienet komuni f'kollha kemm intom huwa dan il-verb jew dan in-nom tal-imħabba. Għażel din hija waħda mill-isbaħ affarijiet. Kelma sabiħa li kultant nibżaw, niddejqu nużawha, imma l-karriri tagħkom kollha kienu immarkati mill-imħabba tagħkom lejn il-Malti. Hemmhekk. Grazzi Dr. Spanjol, nixtieq nagħlaq jekk tippermettu li b'kumment li għadu kemm batilna Bernard Mikallef. Għalilna hekk. U rejtu karrieri, esperjenzi u interessi kulturali tant varji. Iżda li kollha ġew wara l-istess rotta akkademika tal-Malti fl-Università. Jien naħseb li l-mistoqsija fejn se jwassalna l-Malti bdiltuha f'mistoqsija aktar relevanti. Fejn se nwassal il-Malti bil-kreattività, l-oriġinalità u l-avventura ta' ħajti. Taqblu? Għax il-Malti mhuwiex xi prodott lest iżda potenzjal espressiv u letterarju li wasal sawn bl-applikazzjonijiet l-adattamenti u relevanzi li tawh tant ħajjiet differenti. Jiena naqbel ħafna, forsi kummenti finali mingħand il-kelma tagħna u anke Dr. Michael Spanjol. Rajtu bleħen Bernard. Ma tantx nista' nidduplika imma. Fil-fatt, il-professur Mikallef hemmhekk għaxxar is-sitwazzjoni kif ngħidu, jiena x'int ħadd fil-kors tal-Malti kont daqsxejn m'iniex konvint mill-għażla li għamilt, però x'int attendi l-lezzjonijiet. Speċjalment jien fil-fema tiegħi dejjem tal-poeżija u tal-proża u tisma' rakkonti minn lirika u minn idejn differenti, mħuħ differenti, epoki differenti ta' awturi u kittieba tinduna kemm il-Malti kien relevanti, għadu relevanti u se jibqa' relevanti minkejja illi huwa lingwa mitkellma ħanajdu hekk biss f'pajjiżna. Kelma żgħira forsi minn naħa tiegħi, Professur Mikallef, Bernard semma l-kelma kreattività. U fil-fema tiegħi il-Malti nnifsu li personalment inħossu jikkrejani, joħloqni u jġeddidni kuljum. U kemm nixtieq, u verament nerġa' ngħidha kemm nixtieq li l-ġurnata tiegħi tkun minn fil-għaxija mdawra bil-Malti, kemm nixtieq li jasal dak il-mument, jalla jasal, illi ix-xogħol tiegħi ikun madwar il-Malti. So dan it-tant nibqa' nittama u nibqa' niġġedded u nibqa' nikreja nibqa' naġġorna ruħi biex forsi nkomplu nkabru din il-kreattività. U jekk nista' nżid ukoll xi ħaġa, il-Professur Mikallef ukoll qala bil-mod tiegħu poetiku sabiħ ukoll kif ovvjament ħafna minna sema wkoll li dejjem bqajt niftakar huwa l-mod ta' kif il-letturi ħanajtek tad-Dipartiment tal-Malti l-imħabba li għandhom
biex jaqsmu t-tarif tagħhom u li juruna l-ġmiel tal-ħaġa kemm jemmnu fiha tas-suġġett u anke mhux biss tas-suġġett tal-Malti imma tal-ħajja. U naħseb li kemm għandna u xek mhux biss nużaw il-Malti ma kif se nużaw il-Malti anke biex nagħmlu ħajjitna sabiħa u anke nsabħu il-ħajja ta' ħaddieħor. U naħseb meta inti qed tistudja lingwa bħalma l-Malti u lingwa li isna trabbejna biha kemm tistgħu xekk isek toħloq sbuħija fil-ħajja wkoll fl-elementi u fix-xogħlijiet varji tagħha jekk hux traduzzjoni, jekk hux arti, jekk hux tagħlim u ġifier nagħlaq b'dan u nirringrazzja wkoll anke lil kull persuna wkoll li f'xi ħin jew ieħor ispiratna il-persuni kollha tad-Dipartiment li kollha u xekk ħafna minnha ltaqgħu magħhom u ispirawna wkoll biex sirna dak li sirna llum. Biex inkompli ma li qalet Donna wkoll hemm naħseb li parti mill-imħabba tagħna lejn il-Malti ittrażmettew ilna wkoll il-letturi tal-Università bil-passjoni tagħhom hekk li dejjem inkoraġġewna, li dejjem għenuna, li dejjem sibnihom biex f'dak kollu li kellna bżonn. Grazzi dan l-opportunità u nirringrazzja anke l-letturi kollha li dejjem taw kontribuzzji fl-Università. Jekk tippermettuli, l-għonet naqsam ukoll din l-istess gratitudni lej l-Għaqda tal-Malti li tawna din l-opportunità biex nitkellmu l-lejla. Però nuża terminu li juża terminu soċjoloġiku ta' Rick Beck u Giddens, Risk Society. Però naqbad il-kelma risk u napplika għal kull tip ta' studju. Kull studju partikolari, kull mestier li nippruvaw nilħuh għandu riskju. Però fl-aħħar mill-aħħar l-inċertezza tintrebaħ bl-oriġinalità li semma Dr. Prof. Smikallef, l-oriġinalità li fl-aħħar mill-aħħar twaslek għal mestier li tantu għal qalbek. Grazzi. Biex inkompli ma dak li jettu intom, naħseb kollha kemm aħna naqblu li il-letturi waqt il-lezzjonijiet fl-Università dejjem kienu jżommuna attenti, dejjem biex anka jimmotivawna li nitalmu iktar fuq il-Malti u naħseb li kienu 3 snin li għaddi kemm jgħaddi żmien naħseb qatt ma ħaniltaqa' ma' ambjent fejn tallimt daqshekk għall-qalbi u 3 snin hekk li ħajibqgħu għall-qalbi li ngħid li kieku ikolli nerġa' nagħmel xi ħaġa differenti naħseb il-kors tal-BA żgur li ma nbidlux. Grazzi lill-kelliema kollha. Kentejn tal-aħħar mhux se ndewwimkom. Grazzi ħafna lil kull min ingħaqad magħna għal din it-taħdita hija biċċa xogħol li ħadem ħafna liha il-kumitat. Ma nistax ma nringrazzjax lill membri kollha tal-kumitat għaliex mingħajrhom dawn l-avvenimenti żgur li ma jittellawx. Verament nixtieq nirringrazzjakom minn hawn. Jiena forsi hawnhekk qiegħed nirrappreżenthom huwa Dr. Michael Spanjol ukoll bħala il-membru ex ufficio, però mingħajr it-tminja li mhumiex jidhru hawn bħalissa il-kumitat l-Għaqda mhix dak li llum il-ġurnata għandna lil Bernice hawnhekk hija wkoll membru, ex-membru tal-kumitat, jiġifieri ma nistax ma nirringrazzjax lil kull membru għax-xogħol tiegħu. Grazzi miġdiet il kulħadd, ħadd gost nitgħallem għax dik hija kelma naħseb tallimna minn xulxin. U jekk m'hawnx kummenti finali, nistgħu nagħlqu hawnhekk. Right. Grazzi lil kulħadd. Grazzi.